Botta u risposta ser jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonello Belen salmilkom u jagħtikom merħba għal 25 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Bħalma tista' tgħid inna nagħmlu għal ġimgħa sħiħa illum se nkomplu sensiela ta' kontenuti relatati mal-bidu tal-kampjonat dinji tal-Formula 1 kif illejla se jimpropju nipprevedu l-istaġun li ser jibda nhar il-ħadd li ġej ġewwa Sakir fil-Baħrejn waqt dan il-programm. Għaldaqstant kif qegħdin taraw illejla għandna panel nistgħu nsejħula hekk ta' ċertu livell u ta' ċertu kwalità għolja għaliex magħna għandna qabel xejn lill-ġurnalista akkreditat mal-FIA is-Sur Pier Vella, għandna mbagħad iż-żewġ amministraturi ta' forums rispettivi fuq il-medja soċjali. Għandna fil-fatt l-amministratur tal-forum dilettanti Maltin tal-Formula 1 kif ukoll part-time YouTuber tal-Kamra Sportiva Andrew Zarb li huwa partitarju tal-Mercedes u għandna wkoll l-amministratur tal-paġna Formula 1 Fan and Classic Cars li wkoll huwa partitarju tal-Williams Fabian Zarb. Ġiġkom ukoll tfissuru il-Facebook pages rispettivi. Infakrukom ukoll li kull min jixtieq lejla jintervjeni waqt dan il-programm jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom ma' din ix-xandira. Infakrukom ukoll illi il-rebbieħa illi lejla wkoll ser intellaw il-kompetizzjoni abbinata ma' Kicks Boutique Gym wieħed mill-isponsers tagħna fejn dawn kollha li jew lajkjaw jew ikkummentaw matul wieħed mill-programmi tax-xahar li għadda ser ikunu intitolati wkoll jidħlu għal din il-kompetizzjoni ma fuq dik se nitkellmu iżjed il-qudiem. Pas-soltu wkoll illum għandna ikompli l-Kazoo Premier League Darts fejn illum l-azzjoni qiegħda ġewwa Exeter. Żewġ kwarti tal-finali li ġa tlabu tnejn spiċċaw bl-iskor ta' 6-3. Michael Van Gerwen u Nathan Espinel jirbħu l-logħbiet tagħhom kontra Gerwin Price u Michael Smith rispettivament. U għaldaqstant ukoll se nkomplu konnaddunawkom fuq dak kun qed jiġri fuq dak l-aspett. Biss nistgħu nibdew id-diskussjoni tal-lejla qabel xejn merħba lura f'dan il-programm sew lil Pier, sew lil Andrew u kif ukoll lil Fabian u grazzi tal-lejla aċċettajtu l-istedina li tattendu għal dan il-programm. Fabian, ħanibda bik il-lejla u se nitkellmu ftit dwar champions renjanti illi huma ir-Red Bull illi minn dak li rajna fit-testijiet tal-Baħrejn jidher li għandhom karozza li hija imtejba fuq dik il-karozza li tista' tgħid iddominat l-istaġun li għadda. Kemm għandhom għaliex ikunu ottimisti l-partitarji taċ-champions tad-dinja din is-sena. Għana tixtieq nirringrazzjak tal-istedina u nsellem ukoll il-panel il-Pier u l-Andrew. Fuq Red Bull bil-testijiet li rajt hija karozza stabbli ħafna, veloċi, Verstappen nafu x'kapaċi jagħmel is-sena l-oħra wera veru x'jaf. Għalkemm kellu kompetizzjoni kompetittiva anke meta beda fuq in-naħa ta' wara tal-gradwatorja xorta rnexxielu jirbaħ it-tlielaq. Niftakar il-Grand Prix tal-Ungerija pereżempju, anke spin kellu f'nofs ir-race beda ma bedix minn ta' qoddim xorta rebaħ. Għandu teammate tajjeb Perez li naħseb li huwa backup tat-tim tajjeb biżżejjed li ma jiċċellenġjahx imma fl-istess ħin jibbekkjah. U allura huwa tim komplut. Issa b'dan ir-Riccardo wkoll fis-simulator, jiġifieri naħseb huwa tim maqut. Sakemm Perez ma jiddeċidix minħabba dik il-ġara sar l-oħra fil-Brażil
li ma ċedulux dak is-sit post li prattikament potenzjalment seta' telfu il-second place fil-championship joħodha kontri u ma jgħinu xejn anzi forsi jagħmlu nkazzatin fir-roti. Jien narah bħala il-pakkett perfett. Apparti minn hekk il-kompetizzjoni ma nafx nisperaw li jkun hemm kompetizzjoni tajba min-naħa tat-timijiet l-oħra ħalli mhux ikun one horse race, però l-kompetizzjoni kif rajna sena l-oħra kienet batuta fl-aħħar mill-aħħar. Nisperaw li l-Ferrari jkomplu għalkemm jiena kif taf ma tantx nissempatizza mal-Ferrari, imma f'dan il-moment naħseb illi jkun fl-interess tal-isport illi jkun hemm tim ieħor li jissikka l-Red Bull. Fuq l-argument Sergio Perez rajt l-Andrew xangel rasu l-ewwel. Qabel xejn, taħseb illi l-Messikan għandu jqisru taħt pressjoni bil-ritorn ta' Daniel Ricciardo fit-tim? Le, onestament, għalija ma narax kif ma narax li Ricciardo jmur lura ma' Red Bull, għavolja jgħatem ġifiri fit-simulator u ħaġa oħra. Għalija Red Bull jidru il-favoriti biex jiksbu tal-kampjonat, għandhom karozza tajba, stabli, on rails kważi. Sewi fenomenali Max Verstappen, nafu xi sarraf, naħseb jien jibda favorit biex jirbaħ dan il-kampjonat. Imma ġifiri għandhom Perez jiskorja punti biżejjed sot, ġifiri soċjalment jekk jiddominaw l-istaġun Verstappen ma narax għalfejn Perez għandu jkun taħt pressjoni, onestament. Ma minnaħa l-oħra l-lum rajna li kif jgħidu l-Ingliżi first shots have been fired fejn isu Perez tax jifhem illi jekk il-tim se jgħinu u se jikkopera. Jekk le, Pierre, għandaħlek naqaf il-diskussjoni wkoll. La ħaġa nżemmilkom, Antonello Fejn. Użgur anke jien. Kollu nirringrazzjawk tal-lejla u ġbottina qatt Le, gostu pjaċir tiegħi dal-affarijiet kif inti taf ma nħobbx nimmisem, tajtu li nifsi tnejn intom ta' Fabian u Androx. Donkom diġa għamiltu għafatta might as well għandi subscription ma l-F1 nissa kif għallesta għan ikkanċellajna. Da se konvinti l-F1 ħajrpu ħammorru fl-era tal-McLaren ġiviru li u wakka Red Bull tal-li kien jgħamlu snin għaddejn jirfu ġiviri ġibtit jawis. Bis jien forsi komment zaħir li għattu kollu minnu li insomma sissa on paper wakka l-inqas mir-ritratti li għedin naraw il-parti ta' wara ta' Red Bull, hemm orkestra ta' aerodynamics li qatt ma rajna bħala. Mill-banda l-oħra, jiena nħobb forsi nigges naqra. Jiena għandi hekk dal-linkling li Sergio Perez nafu li spiċċa l-kampjonat is-sena li għaddiet naqra batuta ħażina. U ma għadx jomoda jumejn 3 ilu fej qal isma' jiena mhux se noqgħod nilab second fiddle mhux se noqgħod għax jgħidu li biex ngħin. Issa biex ħatibda kampjonat, taf li qiegħed imdendel. Ricciardo jgħatem naqbel ħafna mendu, Ricciardo jgħatem purament biex innikżek ftit tisma' jien għandi Ricciardo għaw ta' m'għandix wieħed hemm ċeri, ġifieri da jista' jidħol ir-replace jak xi irid. Imma f'kumment li ta' ma' ġurnalist mill-South America, Sergio Perez qal għalina lest nirbaħ il-kampjonat. Issa having said that, xrajna sissa it is the best car. Jena lija ħafna ħjar mill-li kienet s-sena li għaddit u kif bdew s-sena li għaddit. Ġivri hands down, jistedin naraw il-Mercedes ta' 3 snin ilu, ekk immaġinajta jena, dak il-kalibru. Ġivri, ifema, ma rridx forsi nirovinalkom naqra l-party li ġabdejtu t-ċelebraw, ġivri, maċ kif wieħed jgħad bil-t-shirt tal-Mercedes. Le, ma tarċet n-ċelebra, Pier, ta' ġivri, għatmet n-ċelebra. Saċertu punt sfortuna, ma insomma. Jiena jalla, wara kollox, jiena inħoss li tim tal-Formula 1, driver, his best competitor, is his teammate. Jekk m'għandux konkurrenza minn hemm, mela allura ifhem qed jiggejġa lilu nifsi ġifieri min jaf. Naraw x'il-Perez jiġifieri ikun speċi ta' il-sekondo komodo kif jgħidu Taljani.
Imma l-banda l-oħra. Fil-fatt issa għandi domanda x'nistaqsi fuq hekk. Lest però Christian Horner iħalli lil Perez jiġġieled kontra Max? Għax dik ukoll irdu narawha. Meta nafu storikament it-tim huwa mibni ma' l-Olandiż. Statistikament, iktar naqra l-kommenti u tal-iżda l-kommenti li ġara s-sena li għaddiet, kien hemm momenti fej Christian Horner kienet jissapportja lil Max Verstappen, but his body language was saying a total different story. U meta kellu l-opportunità li ħroċon u għal Sergio Perez ħariġa. U qal, ġifieri ammetta li kien hemm żbalji u setgħu għamlu mod ieħor. Ġifieri ifhimha, u meta Helmut Marko fetaħ naqra ħalq ukoll qalu lu qgħod naqra bi kwietek, banda l-oħra nafu li Helmut Marko qal isma' dak ħajruf ta' ma dak ifhimha dak ipaxpax ħafna. Eżatt. U ngħidlek id-dritt Antonello, to be honest, sa ċertu punt di ta' iħalluh xi sfida jew le, nasib tant kemm hu b'saħħtu bħala sewwieq Verstappen li di sa ċertu punt bħad dinamika ta' Hamilton u Bottas li fl-aħħar mill-aħħar iħalluh kemm iħalluh naħseb Perez mhuwiex ta' dak il-livell fl-aħħar mill-aħħar. Jod rejs l-emmolaw ma naħsibx. M'għandux dik il-konsistenza jagħmilha fuq medda ta' staġun sħiħ. Jalla ħasbali Jalla dejjem imma huwa mod ta' Milatelli tnejn imma tagħmilha ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa. Ftit li xejn huma ftit huma dawk li verament jirnexxielhom biex jibqu kampjonat. Tinsewx Sergio Perez kif mar mal-McLaren imma, jiġifieri dak iż-żmien he was at his best. Mbagħad is-soltu l-inkonvenjent li dejjem jiġri John McLaren li isma' Decart għax għalija jien hemmhekk kien id-downfall għax mar prestazzjonijiet għoljin ħafna. Jiena pjuttost ngħid li kull ma jrid naqra support bħal kwalinkwa ħaġa. Jiġifieri aħna hekk naraw l-istorja ta' drivers tal-Formula Wieħed. Kull driver li kien hemm tajjeb dejjem kellu s-support tat-tim warah. Ara, ġifieri kull champion qatt ma rajna world champion aħna li tajt isma' t-tim kollu kontrih. Sewwa, jiena daw l-affarijiet ġraw jibqgħu jiġu ġifieri mingħajr ma trid inti pampering jekk jiena fuq dal-programm isma' Antonello ħajqgħod jippemperja lili ħanqgħod nitkellem il m'għandha ċans il ħadd. Jekk Antonello jibda jisma' inti mhux tkellem fuq il-futbol, mela jgħidlek baj sejjer lek għax ma nifhimx fuq il-futbol. Jiġifieri wieħed irid jara naqra il-politics. Jiena with hand on heart inħoss li id-dominanza ħajkun hemm. Biss ma naqtawx it-timijiet l-oħra, għax naħseb it-timijiet l-oħra it's a case of getting direct right. Ġifieri. Sewa, ġifieri s-sena li għaddit nafu il-Red Bull kienu defensu, ġifieri għamlu l-ewwel tliet liela defense big time u kienu. U argument li qiegħed qajjem ukoll wieħed mis-segwaċi tagħna Alan Formosa qed jgħidilna li r-Red Bull kienu impressjonanti fit-testijiet, il-karozza ta' dis-sena għamlet qabża ta' kwalità u dan meta tqis li kienu l-inqas tim li kellhom ħin ta' wintan il-testing u l-penalizzazzjoni li kellhom mill-FIA ukoll. Kumment forsi di tal-penalizzazzjoni kemm tista' taffettwa lir-Red Bull. Mela, Antonello, nasal naqbel ma' kważi kull ħaġa li għajt fil-kumment, biss però naħseb il-penalizzazzjoni l-effett ma jinħaxx issa iżda aktar tard l-istaġun. It-trid qis li dan ġi l-penalizzazzjoni tar-reduction imħabbar f'Ottubru. Jiġifieri fil-verità ħafna mid-development tal-karozza ta' dis-sena tkun ġa saret. Jiġifieri naħseb l-effett hemmhekk għadna rridu narawha. Iżda jidher ċar li għamlu qabża ta' kwalità iva u m'hemmx fejn tiddibatti fil-fema tiegħi fuq dak il-punt, dejjem milli rajna s'issa naturalment. Naħseb jiena għandu punt validissimu, ġifieri fejn qegħdin naraw timijiet bħal McLaren diġà qegħdin iħabbru d-dati meta ġejjin l-upgrades. Nafu biżżejjed li rajna il-kampjonat tal-Formula mhux il-karozza l-ewwel tellieqa. Imma inti għandek phases fejn ħajġi d-development. Issa mbagħad ħajġi Ġulaj, isma' jinsa nagħmel ħankompli se tal-kampjonat jew ħanista kollox immu. Mela, fl-opinjoni tiegħi Red Bull x'għamlu? Red Bull qabdu. Għallu isma' nistartjaw b'saħħitna ħafna u naħseb li startjaw. Jiġifieri għal ħares qatt jaħlu aw jieqfu mal-ewwel kantuniera nhar il-ħadd li ġej. Allora to give them an advantage. Issa kif qed jgħid Andrew, would they be capable of keeping that momentum għax it-timijiet l-oħra ħajbdew ġejjin. Having said that,
il-wintan il-veru importanti, biss il-Red Bull naħseb kienu mill-pionieri fejda għal-CFD. Għalija jiena they are very advanced u għakka mill-latta simulator. Jiġifieri simulator, il-Red Bull ma tantx jitkellmu fuq, jiena kelli xorti simulators għandhom tnejn. Jiena tħalt fuq wieħed minnhom. U qed ngħidilkom compared ma ta' ħaddieħor għas jibdew ħaddieħor magħhom. Jiġifieri all in all, il-Red Bull naħseb wieħed mill-winning factors apparti Adrian Newey, il-filosofija tagħhom jafti differenti minn timijiet oħra. U ma jħarsu lej, isma' jiena ma' min biex nista' nigwadanja. Jiena one particular case in point, darba minnhom kelli ħabib tiegħi jaħdem l-isptar ta' Great Ormond u għalli, isma' għalli aħna naħdmu ma' Red Bull. Taħdmu ma' Red Bull jien, għatu għux. Da bażikament, apparentement, hemmhekk għandhom xi tip ta' biex nisimplifikaw kamera li tara d-density tal-adam, tal-tfal. Mela qed nitkellmu dettal żgħir. Mela Red Bull qalulhom isma' bring that on board. Ħan ittriplikaw, ħanħedu l-expense kollu aħna u ħantukom biċċa apparat li ħadkun 300% better. Mela dik minn my heart dejt ngħid imma dak ċentra. Red Bull x'għamlu? Dil-kamera li da bażikament jiskenjaw il-body tal-karozza huma. Jiġifieri inti immaġni jsek bħal għandek laser għaddej minn fuq il-body tal-karozza. U jiggejġja, eżatt, up to ma nafx kemm il-degree of accuracy. Inti bda tgħid il-Madonna Santis, ma dan nies veru, mela x'għamlet, ħabejs product ta' xi ħadd li qed utilizzah u perfezzjonah. U jiena with hand on heart naħseb hija waħda mill-winning factors li Red Bull bħala filosofija kif jaħdmu dik. Interessanti dal-punt. Fil-fatt semmejt il-punt, Piera, li jekk jibdew dominanti, fil-fatt hija waħda mir-raġunijiet għalfej jiena iġġalni naħseb iktar u iktar ikunu favoriti għax jekk jibdew tajjeb għalija l-esperjenza dejjem għal mitnif kemm innina l-Formula 1 li fi waqt li qatt minn possibbli dejjem tibda ssir diffiċli tlaħħaq ma' dawk li jkunu ta' fuq quddiem net wara nofs tużana seba' titlielaq. U naħseb għalhekk Red Bull jekk jibdew tajjeb dejjem inkunu xokjati jekk jitilfu l-kampjonat imbagħad. Infatti wkoll nniżel kummenti fuq ir-Red Bull minn Duncan Chappara fejn qed jgħidilna li s-sena l-karozza qiegħda ssettjata għaż-żewġ kufiera kif ukoll illi diġà għandhom fiduċja fil-karozza fil-Patrona Tournament ser ikun ġewwa l-Azerbajġan. Għan famosa u kol jaqbel miegħek illi fil-fatijiet u kol skont il-ġurnalista Sky Sport Ted Kravitz mis-sorsi li kellu il-karozza il-ġdida ta' Red Bull kienet ilha proġettata u lesta minn Settembru li għadda. U dawru l-isforz kollu appuntu fl-iżvilupp tal-karozza l-ġdida biss biex naqilbu il-paġna mir-Red Bull ħammorru għal-Ferrari, Pierre. Ejja ħammindu naqra fuq it-tim Taljan. Differenza tista' ġib il-Cavallino Rampantet il-miġija ta' Frederick Vasseur bħala prinċipal tat-tim. Naħseb waħda mill-affarijiet biex speċi inkomplu għal kapitlu tar Red Bull, naħseb waħda mill-affarijiet li l-Ferrari ġarhom is-sena li għaddiet kienet ċaġa li Red Bull għamlu. Red Bull bdew ħażin, qabdu sitwazzjoni ta' ammendi fuq il-karozzi u baqgħu sejrin. Ferrari x'għamlu? Ħarġu b'saħħithom ħafna nafu fejn kienu bħallhom sena u mbagħad wara f'sodden krolla t-tim. Mhux li krolla t-tim li kien hemm tlilaq minnhom fejn reġgħu ma rġiex jitlaq qabel. Jiena ma rridx nippunta subaj għax l-ewwel ħaġa m'għandi l-ebda fakultà, imma ġifieri jiena minn dejjem għadd li Matteo Binotto fl-opinjoni tiegħi u għedt mill-aqwa enġiniera li hemm tal-Formula 1. Jiġifieri dan raġel ilu hemm żmien Michael Schumacher. Jiġifieri daqshekk ilu John Ferrari da. Li ġara li ġraw ċerta ċirkostanzi li appuntaw li ilu f'dik il-pożizzjoni. Li fl-opinjoni tiegħi qatt ma kellu jokkupa. Jiġifieri daqs li kieku għandek xef inti u tajlu isma' ħares minn għada inti ħatibda toħsib il-karozzi li għandna barra tal-hotel qed nivvinta. Jiġifieri it never worked. It was doomed to collapse. Barra minn hekk. Jiena taf is-simpatija qiegħed ma' dak it-tim u għandi simpatija ħafna ma' Stefano Domenicali u l-kumpanija li kien hemm madwaru. At this moment in time, Ferrari don't have a leader. They don't have a leader. Wakka bħala azienda, memx.
min qed imexxi l-kumpanija. All right, kif daħallu Lewis Camilleri, odosna waħda l-isfel. Jiddispeċi li għandu discendenza Maltija, imma dew niżlin Gaza. Ġifieri bħal kwalinkwa ħaġa, jekk m'għandekx bniedem li qed imexxi u jgħidlek isma' Antonello, jiena l-ingravata tiegħek illum ma toġobnix u inti qed toħod in a positive way li tajt tisma' x'Pier jixtieq l-affett. Mhux semlu di xi ħaġa li hija kultura tal-Ferraġa fi żmien Marco Piccinini. Marco Piccinini naħseb ħafna minnkom tiftakru. Jiena darba dak qalli aħna qalli taf għaliex ma nirfux lira għalli għax hawnhekk partit politiku. Għalli min jaħdem lem u jaħdem law. U naħseb baqgħu b'dik il-mentalità għax is-sena li għaddiet inħoss jiena with hand on heart mhux għax inżomm magħhom li setgħu issiltu għall-kampjonat. U mhux is-sena li għaddiet, kien hemm diversi snin oħra, jiġifieri Balonso, Vettel, u mbagħad niġu għall-aħħar kapitlu u nafġuha. Sewwa, issa jalla li għaġa kulħadd qed jgħid isma' Fred Vazer qed jgħidu isma' da Jean Todt it-tieni. Ma niġrux, Jean Todt kellu struttura madwaru li bnijaw għal isma' rrid il-dak. Da għadu ġej. Sewwa dan l-ħaġa li qal għalien nixtieq li nimbotta naqra il-Charles Leclerc għax hu Franċiż u ħaġa oħra. Diġà Iwa, jiena ġmur taħt l-ilma x'ħafna mill-bibli kelli kollha tajrilhom narshom batom x'imkien ieħor, jiġifieri minn hija WEC, minn hija fuq development, minn marfu production cars, jiġifieri dak kif dejjem jiġri kwalinkwa ġed, jiġifieri meta jiġi xi ħaġa ġdid, dak ikun jixtieq li ħaġa li jbiddel ħalli jara uġuħ ġodda u jagħti iktar opportunità. Imma again, having said that, bħala karozza tidher li jedem kien hemm ħafna għajdut fuq dil-less dak, ħana kultant dilettant tal-Formula 1, apparti Fabian, li mbagħad il-qudiem nirkontalkom storja ħelwa fuq Fabian, apparti Fabian, we tend to forget the past. Ġifieri 2019 kellhom l-istess kunċett, 2014 kellhom l-istess kunċett il-Ferrari. Sewwa, ġifieri the idea was there. Fil-Formula 1 inti ma toħloqx ħaġa ġdida illum, id-dum taħmija, jew forsi tikkupja minn xi tim ieħor, minn xi tim żgħir u mbagħad tajt ħan ipperfezzjona. But having said that, naħseb irridu naraw, ġifieri sa jiġri, qed naraw ħafna ġuħ twal tal-Ferrari, qed naraw il-Sainz il-bistem ħafna u Charles Leclerc qed jgħid isma' jiena ma tantx inkomdu, imma Enzo Ferrari kien jgħid li t-testing hija hemm biex taf kif biex niġru naqra wara xulxin, naħseb il-proof in the pudding huwa wara kif naraw il-checkered flag il-ħadd li ġejju. Għazzi laqqas dik biss tkun prova Pier għax inti l-taliqa, ovvjament tik l-indikazzjoni ma dejjem tieħu dawk l-4-5 titlilaq naħseb biex ikollok l-indikazzjoni effettiva. L-andament kif qed isir issa l-fatt li qed jagħmlulek dak it-testing kollu. Għall-inqas aħna jien Italija il-ġimgħa li għaddiet ċalat għamilt qasem lajk qudiem it-television sejt l-aħħar darba don bilqeda inħares lejn it-television għalina dilettanti kienet opportunità għall-blieħ. Għaxajna karozzi sew, rajn speċi. Żgur, testing issa sirna nistgħu naraw kollu. Mill-banda l-oħra hemm bażi tajjeb. U m'għadniex bil-kunċett kif konna qabel, aħna fl-antik konna isma' mmorru l-Awstralja, mmorru l-Brażil, u mbagħad leġu l-Ewropa, mbagħad nibdew niżviluppaw għall-karozza u l-punti illum għandna 23 tellija, ma nafx nagħmluhom kollha jien. Biss eventwalment each race is going to be a competitive race and we know how close it's going to be. Wakkek ħajkollok ir-Red Bull ħajt jiġu fuq qudiemu. Fabian, fl-2021 rajna li Carlos Sainz jieħu il-titlu platoniku ħansejħulu hekk tal-aqwa sewwieq fit-tim tal-Ferrari. Fil-waqt li s-sena li għaddiet rajna lil Charles Leclerc imur minn fuq. Dis-sena, min taħseb illi se jirbaħ? Jena pallum sena kont iktar bżaqim li għali Sainz ħajmura aħjar u dizampuntani ħafna is-sena l-oħra. Għax kif taf Sainz meta kien teammate ma' Verstappen, ma' Norris u ma' Leclerc stess għamel prestazzjoni tajbin. U wis nibża li l-karozza tas-sena l-oħra ma kienx jista' jista' jagħti każ jew karozza tas-sena l-oħra jew ir-regolamenti ma daqqawx għalih. Nispera li mhux il-każ għax huwa ħasra jekk Sainz sena l-oħra kien deludenti jien ngħidu kif inhi, ġifieri għasbeda ma' Leclerc. Jiena naħseb li minħabba
Vassar li kien jaħdem qabel mal-Leclerc fil-Alfa Romeo u għandhom xejn su connection kif semma Pier diġà Monegasque u l-ieħor Franċiż. Jista' jagħti il-każ li jkun hemm xi naqra żgħira favorizmu, ġifieri naħseb fl-aħħar mill-aħħar naħseb li xorta Leclerc ħajkollu the upper hand fuq Sainz. Grazzi Fabian, immorru għall-ewwel waqfa ta' reklami ibqgħu magħna il għaliex id-dibattitu ikompli wara dawn. U għandna wkoll apparti il-dibattitu iżjed messaġġi nħeġġukom biex tkomplu tibatu tinteraġixxu magħna fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa apposta għalikom. Reklami dal-waqt magħkom. Resident Evil Remake 4, l-aħħar logħba li Game Breaker qiegħed jippreżenta mal-pjattaformi tal-PlayStation u Xbox u li issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa bil-Kirkara, Steri, Orrur, Biża' jirnexxielek teleb lil Nemesis u sħabu, salva ruħek u ssolvi l-każ jekk taħseb li kapaċi fittex akkwista kopja ta' din il-logħba ferm popolari qabel ma jkun tard wisq. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta tal-lejla fejn qabel ma nkomplu bid-diskussjoni issa sejrin intellaw il-premju ta' voucher għal xahar sħubija ma' Kicks Boutique Gym illi jinsab ġewwa il-Ħamrun. Il-kompetizzjoni illi bħas-soltu se intellaw żewġ ismijiet se jkollna isem li jkun ir-rebbieħ il-propju u f'każ li għal xi raġuni ir-rebbieħ ma jieħux il-premju ser intellaw isem ta' runner-up li mbagħad eventwalment il-voucher jingħata lilu. Kif qegħdin taraw ukoll għandna rota li biha s-soltu ntellaw il-kompetizzjoni din id-darba għandna 15 il-isem
illi minnu aħna nsirdu ndawru ir-rota u rridu intellaw żewġ ismijiet għal daqstant nibdew ndawru r-rota ħalli naraw naqa' min se jirbaħ il-premju ta' xahar voucher ma' Kicks Boutique Gym għal din id-darba. Mela rebbieħ huwa Leonid McKay illi ser jirbaħ xahar sħubija ma' Kicks Boutique Gym. Biss ser intellaw ukoll l-isem ta' runner up in case illi s-sur McKay ma jaċċettax il-premju illi qegħdin nofrulu. Ir-runner up huwa Robert Busuttil. Mela, Leonid McKay rebaħ il-premju ta' Kicks Boutique Gym fil-waqt illi Robert Busuttil huwa ir-runner up każ li s-sur McKay ukoll ma jaċċettax il-premju li qegħdin nofrulu. Mela, niġu issa qabel ma nkomplu diskussjoni biex inwieġbu ftit domandi. Franco Aloisio, Grande Pierre, Grande Ferrari, insellem ukoll il-Franco, għandna mbagħad il-Glenn Caruana u l-Triple France il qed jgħidulna Forza Ferrari tnejn li huma iżjed supporters tal-Ferrari. Duncan Chappara li qed jgħidilna li l-Ferrari suppost ġabu iżjed gains fl-Straits ħafna iżjed milli kitbu fil-waqt li Alan Parmosa qed jgħidilna li bħala one-lap pace il-Ferrari hija l-unika karozza on par ma' Red Bull. Jekk il-Ferrari solvi il-problema tat-tire wear fuq il-long stints tiżdied ir-reliability tal-magna u x-xufiera jnaqsu l-iżbalji illi għamlu s-sena ilu u anke jkunu kontendenti seri. Fil-waqt illi l-innovazzjoni tal-bypass tal-eżdak tul-winglets bħalma kellhom il-Mercedes sena l-oħra u aġġornamenti fl-erja tal-cold bottle u diffuser juru li l-Ferrari investew ħafna fir-riċerka u żvilupp tal-kunċett tal-SF disejn ta' sena ilu. Pierre, ma nafx forsi tixtwieġeb lil dawn is-semmija qabel ma nkomplu niddiskutu temi oħra. Lek, kont taf li kulħadd kien ħajkun Ferraristi lejla kont nilbes bl-aħmar jiena speċi avolja bdejna l-opening statement li Red Bull laqas hemm barra li għadu qed jittama kif qed nittama jien li forsi l-Ferrari jmorru tajjeb dis-sena. Wieħed ma rridx jinsa l-istorja li hemm wara tim tal-Ferrari, jiġifieri il-Ferrari warajh hemm storja ta' kultura, hemm storja ta' prestiġu, hemm storja ta' x'inhi l-Formula Wieħed u naħseb jiena tajliħ, jiena għandi ċerteta, allura bil-forsi timmur lura. U naħseb dik xi ħaġa li għandna bżonn nitkellmu ħafna fuqha. Aħna kultant nitkellmu l-istaġun li għadda u l-istaġun li ġejju u ninsew x'ġara qabel. U jekk tara statistikament x'ġara, il-Ferrari dejjem kienet hemm. U kien hemm drabi ġifieri għandna nħarsu lejn il-kompetizzjoni, ma qatt ma kienet dak it-tim naħseb apparti l-era ta' Michael Schumacher, qatt ma kien hemm dik id-dominanza kif rajna pereżempju il-McLaren, kif rajna l-Williams, jiġifieri kien hemm perjodu ġejnu sejrin. Il-Ferrari dejjem kienet bl-iskossi. Imma mbagħad il-Ferrari tibqa' l-Ferrari, jiġifieri ifhimha minn kwalinkwa aspett. U naħseb jiena avolja tkun iżomma tim ieħor, naħseb xi ftit naqra ta' mħabba x'imkien dejjem ikun hemm l-istess drivers tal-Formula Wieħed ukoll jgħidu lek isma' jiena nsuq ma' dak it-tim u nixtieq li xi darba l-inqas għall-ġurnata nsuq karozza ħamra. Jiġifieri wieħed itħares li dil-biċċa tax-xogħol u again jien inħeġġeġ ta' kollha li nisemgħuna, jiġifieri illum aħna kultant naħlu ħafna ħin niċċassaw fuq ħabex ta' Facebook. Imma naħseb hekk taraw naqra l-istorja tal-Formula Wieħed, speċjalment mill-ħamsiniet u s-sittinijiet, hemm ħafna xi wieħed jista' jitgħallem. U forsi jew parentesi żgħira, jiena minn ilu segwini għal diversi snin, jiena kont norganizza dak li seħ F1 Forum. U fejn kien wieħed mill-ikbar supporters tiegħi, ġifieri dak iż-żmien la kellna internet u la kellna xejn. U kien joqgħod jagħmel it-timijiet, joqgħod jqasqashom u jagħmel li ritratti u jibgħathom li fuq CD u kont nistennija di standing order waqt li qed nipprepara dal-F1 Forum kont dejjem nirċievi mant fejbin. U minn hawn nixtieq ningrazzja pubblikament għax naħseb ir-rispett li għandi għalih minn dak iż-żmien ma xelat kull meta naraħ dejjem niftakar dak u x'imkien għandi tarid nibda nfittex għal fl-arkivja kienet ħaġa ħelwa fis-sens li
illum ġata we're blessed għal-Formula 1, illum qed naraw kollox. Dak iż-żmien, jien niftakar iż-żmien meta kien hawn magazzin Taljan jismu Autosprint. Kien jasal 15 wara, ġifieri meta kont taqra r-rapport tat-tellieqa kienu jseru xi Grand Prix oħra. Imma kienet waħda mill-affarijiet ifhimha, kien dak iż-żmien hekk konna naħdu. Illum ġata hija storja kompletament differenti. Mhux qed ngħid li dis-sena daw l-affarijiet mhumiex sbieħ. Imma kultant jien insegwi l-Sky kif isegwa ħafna nies. Kultant nibda narhom jibdew jitfixtu f'saqajhom daw. Tant jibdew jirrepetu affarijiet, kultant jibdew jkunu kontradittorji. Fej jiena nħoss meta inti hemm xi ħaġa li inti passjonat fuqha, tin l-importanti. Mbagħad jiena ħanagħmel riċerka, jiġifieri toqgħodx l-istorja kollha x'inkella ħanitlef il-gost. Imma jgħid nisma' ħares il-Ferrari kif semma sewed ma' dassemmi għamlu tal-iżvilupp tajjeb. Ma lejn għandi fejn mur nara u dik development. Il-sport tal-Formula 1 u wieħed tekniku. Ġifieri kultant taf xejlek bitara 20 karozzi wara xulxin. Imma sabiħ il-preparamenti xiġri. Jiena mill-esperjenza tiegħi dejjem ngħid meta nkun il-Grand Prix l-isbaħ momenti sakemm tibda t-tellieqa. Dawk ma biex tibda t-tellieqa telqu jiġru wara xulxin daw. Qed tifhem ma tara dak il-preparamenti dak li jkun hemm għaddejjin, affarijiet dettalji żgħar, jiġifieri dak waħħal it-tape lem. U dak li għamel sabiħ il-Formula 1, u Florence sajna biased, dispeċini, ġifieri sports ieħor ftit li xejn segwi, imma għanqas gburi li l-sports ninsegwi. U wieħed jista' jitgħallem ħafna, u naħseb hemm għalfejn nammiraw is-sewwieqa għax għalija jiena volja għandek welsh. Ġifieri l-20 li huma ma koraġġużi. U żgur, u Pier kont qed tgħid dwar l-autosprint u hekk illum il-ġurnata anke jekk imorru t-toilet insiru nafu 10 minuti wara. Meta qabel. Jena xtaqt ngħid huwa dana. Hija qasra l-inizjattiva bħalma kien dak il-forum li kien isir waqfet għaliex anke tissir darba f'sena naħseb tkun okkażjoni sabiħa biex id-dilettanti kollha tal-Formula 1 niltaqgħu u anki ħanejdu hekk. Bħalma qed nagħmlu il-lejla ma forsi b'format naqra imma niddiskutu l-istaġun li tkun wasal biex jibda. Jiena naħseb u fejbin jista' jendorsa fuq il-biċċa tax-xogħol. L-ewwel ħaġa kont nitfa' ħafna effert fuq, imma kien żmien veru sabiħ għax meta ifhem għajna fl-aqwa tiegħu kienu konna 300-250 ruħ, kollha ġew biex kulħadd irid jisma' fuq il-Formula 1, konna nitkellmu fuq ir-races, u ħanajlek ma kienx ikollna l-informazzjoni, niftakar darba minnhom għandi kun 2010 kien ma niftakar blammen, niftakar għamilnieh u ġibna permess biex naraw it-tellieqa flimkien. Ma nafx x'kienet l-Awstralja, ma niftakarx x'ne waħda kienet. U kien xi ħaġa tal-bliħ, ġifieri da ġew sibna sponsor imlilna s-sala kollha screens, kienet xi ħaġa ta' barra minn hawn. Imma again, illum il-ġurnata, Antonello, lejn dak iż-żmien, kważi il-locations u kulħadd jaf fejn kont inkun. Kienu letteralment iż-żmien tal-Milti xemplu li l-isma' Pier morna tajjeb, ħantu kollox fi aħna la fiju xejn ma konna nagħmlu, ma l-expenses kienu jkunu hemm, ġifieri. Issa llum il-ġurnata, jekk biss toħlom li tagħmel xi ħaġa bħal din, naħseb mhux tittamel kulħadd trid iħallas, u jiena dik kienet waħda mill-filosofija tiegħi. Jiena kwalinkwa attività li għamilt qatt ma tiċċarġja flus. Kull meta ġbart il-flus dejjem tgħidhom il-karità. Imma qed ngħidlek kienet esperjenza tal-bliħ. U ħanerġa' ngħid thank you lil Fejbi għax naf kemm Mo hemm Jason Sultan, jiġifieri kollha ħbieb li baqgħu ġejjin miegħi, jiġifieri. Però konna ħedu pjaċir, kienet xi ħaġa fenomenali. Ukoll li nhar is-sibt filgħaxija se joħroġ video l-informazzjoni tas-sewwieqa kollha li se jieħdu sehem fil-kampjonat, video li l-istatistika appuntu inġabret minn Fejbi hawnhekk illi diġà qed nixtieq nirringrazzja minn issa. Dak se joħroġ is-sibt filgħaxija bħalma nagħmlu s-soltu lejliet kull tellieqa, kull bidu tal-ewwel tellieqa noħorġu dan il-video ta' introduzzjoni biss biex inkomplu nitkellmu naqra fuq l-iskript illi għandna illum qed naraw kol domanda minn Duncan issambat il-Duncan sewu ġbuħ iżjed tard fuqha. Issa fit-tieni parti tal-programm ħaniffukaw l-iżjed fuq it-timijiet Mercedes u inevittabbilment ħanibda bit-tim prinċipali Andrew. Ma tantx kellkom testijiet tajbin
fil-ġimgħa li għaddiet. Biss min-naħa l-oħra, temmen li finalment ser jiġi dak il-materjal li ser jenkom tisfidaw forsi l-Red Bull u l-Ferrari matul din is-sena? Rigward testing nasib kienet hemm mixed bag, onestament. Kien hemm nasib kienet marta ħjar mis-sena l-oħra. U frankament mhix diffiċli għax is-sena l-oħra testing kellhom ħafna problemi bil-karozza u deficienzi u ħarġu jiena nemmen inħasdu bl-ikraħ jiġifieri. Naħseb jekk tqis l-aspettattivi tagħhom ma stennewx li jkunu qed jisfidaw mar Red Bull dis-sena u forsi anke l-Ferrari f'dak ir-rigward. Jiena naħseb onestament kemm ħajkolhom biżżejjed biex jisfidaw Red Bull u l-Ferrari, naħseb mhux għall-bidu tal-istaġun, żgur naħseb għadhom lura, għadhom ftit lura. U jiena il-konsern tiegħi li meta u jekk jasal dak iż-żmien ma jkun tard wisq għal Drivers jew Constructors Championship biex verament serjament jieħdu xi kampjonat. Jieħdu rebħiet forsi u merit ma kampjonat naħseb uphill onestament. Iżda irridu naraw xajġi imqarda l-weekend biex nimdu naqra indikazzjoni aħjar. Mela, domanda sekka li il-tweġiba diretta mhux minn għandek biss sendru ma minn għand il-komplement tal-panel ukoll. Russell jew Hamilton dis-sena? Fajtek naqdarek mal-ħajt għaddu. Min naħseb ħajmur l-aħjar minnhom it-tnejn. Jiena inħoss li Hamilton, imma faċilment nemmen li Russell kapaċi ħafna jtih kedda. Jew wieħed jew liħor. Le, Hamilton. Toqgħodx iddur mal-lew. Le, Hamilton etta ċara u tonġa. Jgħidilna Russell. Aħna tal-Ferrari jew lem jew law, jiġifieri ara xi trid. Le, fil-fatt jiena twatlab tweġiba diretta. Jiena sa ċertu punt naqbel ma' Andrew. I think inħoss li psychologically Lewis Hamilton is stronger this year. Wara d-disfatta li kellu sentejn ilu, u s-sena li għaddit reġa' tileb. U karozza diżastru, naħseb bidel naqra il-parametri tal-preparazzjoni tiegħu. Wakkal motifet jitkellem, all of a sudden, Miktar positive mindset. Ġifiri, psychologically, that can hinder Russell's progress. Having said that, Russell għadu għet jibda, u għalih it will be even a bigger challenge, ġifiri li għandek a 7-time world champion pala teammate. U kollu learning experience da għalih fl-ħar mill-ħar. U jena fil-fat tekket, jena nobsor li Hamilton iżda naf li Russell huwa kapaċi ħafna u kollu, naħseb kulħadd jaqbel miegħi fuq dak il-punt. Da ġiġana, fuq sena diħla mal-Ferrari u x'ismu Lewis Hamilton, jiġifieri naħseb sa Spanja jkun diġà ferma ta' diġej mal-Ferrari. Jena naqbel magħhom, però jiddependi ħafna il-karozza. Jekk il-karozza tkun kompetittiva, Hamilton. Jekk il-karozza ma tkunx kompetittiva, morru fuq Russell. Jiena ngħid Hamilton ma biftit. Nemmen li Russell sejtih kedda sew lil. U Russell isma' fl-aħħar mill-aħħar Russell wera s-sena l-oħra. U għamel il-qabża minn Williams għal Mercedes u adatta tajjeb. Imma tinsiex il-karozza ma kienx kompetittiva. Allura Russell dik vera. Il-Hamilton jaġġastja karozza mhux kompetittiva, dejlu suq karozza kompetittiva da snin kollha, ġifieri. Kif qed jgħid fejn naħseb il-winning factor ta' George Russell li l-istess Lewis Hamilton jekk għandu karozza kompetittiva ħajqpaddej u ħajqpaddej minn fuq kulħadd. Jekk għandu karozza li qed iddejqu naqra jisu imur defense. Fej Russell jagħmel bil-maqlub, Russell jekk ikollu naqra karozza mhix qiegħda sew iktar ikompli biex jirbaħ. Dak is-sabiħ ta' bejnietom id-drivers li m'għandekx driver ta' Formula 1 m'għandekx għaġna u kulħadd jagħmel l-istess, jiġifieri mhux kulħadd
10 persuni kollha l-iskop tagħhom li biċċa ballun jitfaħ ġo xibka għax l-ħor joqgħod jagħmel jipprova għal ballun. Drivers tal-Formula 1 kull wieħed għandu mold differenti, kull għandu filosofija u mentalità differenti. U naħseb again, waħda mill-affarijiet. Aspettattivi differenti sa ċertu punt. Għalix ninsaw l-sena l-oħra l-unika rebħa ras il-ġaba, wkoll. Dik vera. U tinsix li għaddu ma ħafrilhomx il-Mercedes wara l-biċċa tax-xogħol li ġara sentejn ilu, meta kellna tal-Baħrejn naħseb. Jiġifieri 2020 kull ċans li jkollu dejjem isemmi dik. Imma ifhimha having said that. Naħseb innitu ħafna li kiseb l-ewwel rebħa tal-istaġun is-sena l-oħra mentalment ir-Russell jiena ukoll. Having said that, dis-sena dis-senet nara an endorsements x'kenna s-sena li għaddi, specialment with new drivers. Dis-sena ħanerġgħu nissaħħu iktar bid-drivers ġodda. Jiġifieri s-sena li għaddiet kellna l-istess il-Lando Norris, kellna l-istess il-George Russell, jiġifieri li it-tnejn li huma daw qalu isma' we're here to stay. U naħseb dis-sena ħajkonna drivers oħra li ħanajdu isma' they're here to stay. U mill-banda l-oħra tajba għax meta tara. Nitkellmu fit-tielet parti tal-programm, Pierre. Sorry, mela ħanamel. Ma naħseb il-livell dejjem qed ikompli jola tas-sewwieq tal-20 sewwieq li għandna fil-Formula 1. Ħalli nħallu l-argument għal meta niġu f'waqtu. Pierre, Aston Martin u Fernando Alonso, naf li inti għandek relazzjoni għandek ċertu tip ta' relazzjoni mas-sewwieq Spanjol ukoll. Sa fejn taqsem u temmen illi Alonso jista' jwassal lill-Aston Martin din is-sena. Li għandi relazzjoni naħseb tani waħda mill-isba' esperjenzi li naħseb kull dilettant tal-Formula qed jixtieq li jkollu. Jiena nispera li ma jagħmilx l-istess pantomina li għamel mal-Ferrari. Għax mal-Ferrari wkoll mar b'ħafna enerġija, b'ħafna dejat, he was driving the team. Issa, having said that, kien hemm ħafna deċiżjoni tħażina mit-team. U mbagħad speċi dar miegħu innifsu, ma bda jkellem il-ħadd u spiċċa biex telaq. Nispera ma jagħmilx l-istess ħaġa. Jiġifieri irid iżomm Fernando Alonso irid iżomm saqajh mal-art. L-Aston Martin mhumiex il-McLaren, mhumiex il-Ferrari, huwa tim li qed jikber, li bil-fors jikber magħhom. Issa diġà kien hemm ħafna kummenti pożittivi, imma l-kummenti li semmew daw smajnihom meta mar mal-McLaren, meta reġa' mar mal-Renault u anke meta kien mal-istess Ferrari. Jiġifieri tkun logħba bilanċjata. Jekk ħajtlaq jixbu quddiem u jibda jippretendi l-mirakli u l-Aston Martin mhux sajtuh il-mirakli, ħajkrolla kollox. U ngħidlek jalaq il-kampjonat u jdabbar rasu Fernando Alonso. Biss imbagħad hemm mill-att ta' karattru għandu naqra ta' karattru fej bħal kwalinkwa team, kwalinkwa driver, he's extremely demanding, imma mbagħad he becomes an introvert. Jiġifieri kif jara affarijiet mustejrin favori mara daqshekk ħanibda ntella l-barriers. U jiena di esperjenzajta, jiġifieri esperjenzajta li letteralment qiegħed mal-Ferrari taraħ ġej kważi ma jkellem il-ħadd tajneh baxxu, il-mechanics ikellmu isma' hawn x'qed jiġri. Jiġifieri dak l-aspettattiv wieħed trid jistenna. Bil-mada l-oħra, s'issa on paper l-Aston Martin tidher li it is a good car. Jiġifieri nafu li Lance Stroll ħajsuq il-ħadd li ġej li tajba. Biss naħseb we have to play one race at a time. Jiġifieri ma nistax ngħidlek isma' sa jsir sa Silverstone. Irridu naraw il-progression tat-team flimkien ma' Fernando Alonso. Jekk mhux se jaħdmu fuq l-istess binarji flimkien, mela ħajkonna l-friction. Nista' ngħidilkom, that is the way that he operates. Fernando Alonso is a perfectionist. Jiġifieri kif kienu diversi drivers oħrajn niddeq nagħmel comparison għax il-Formula 1 and stages u ma nistax inqabbel driver ta' dis-sena ma' wieħed ta' xar snin ilu għax il-komportament kien kompletament differenti. Imma huwa bniedem perfezzjonist, jiġifieri dak it-tip ħares li d-dettall. Biss, ħanerġa' ngħid, jekk m'għandux is-sit komdu kif jixtieq. Ħajdlek darba, t-tieni darba ħajba tixtieq jixħidulek. That is Fernando Alonso. Fatt qed naraw ukoll xi kummenti minn Antalan Formos fuq l-Aston Martin
fejn qed jgħidilna li la jkollhom il-fabrika l-ġdida f'Mejju u l-wind tunnel tagħhom lest din is-sena kapaċi jagħmlu l-qabża ta' kwalità u jikkompetu ma' tlieta l-kbar eventwalment. Andrew, għandu naqra lejk fuq għax jidher li l-Aston Martin huma your likely rivals għal dis-sena. Ara, jidru promettenti, eja nibdew minn hawn. Li tkellhom test naħseb tajjeb ħafna on the whole, kif qal Pierre naħseb għalija aħbar tajba ħafna li Stroll reġa' qiegħed ħajtellaq nhar il-ħadd u qiegħed fit wara li mid-dera kellu naqra inċident ikraħ fejn waqa' bir-rota imma fortunatament Importanti li jinsab siktur li jinsab siktur attivament mal-ajra x'naħseb laqas 15 ilu ma kien l-inċident, jiġifieri fortunatament il-wind tunnel ovvjament itihom ċerta għajnuna da tinsix da fil-verità l-Aston Martin għadu legat tat-tim li fi żmien kien anke l-Spiker qed ngħidu u pazzar Force India u hekk jiġifieri Jordan ukoll. Jordan beda. Jordan, etc. Jiġifieri fil-verità għad għandhom il-wind tunnel ta' nasab għandu kun jużaw xi ħaġa minn ta' Red Bull wind tunnel iżda I stand to be corrected on record about it. Jena naħseb l-Aston Martin dis-sena ħatkun ibsa biex jispiċċaw mal-ewwel tlieta fl-aħħar tal-kampjonat. Iżda naħseb għandhom jimmiraw żgur għal-raba post dis-sena. Naħseb kellhom sentej, relatively speaking, disappuntanti is-sena l-oħra u ta' qabel. Dis-sena naħseb u anke minn dak li rajna fit-testing naħseb għandna nippretendu qabża mhux ħażin minn għandhom. Għat il-sewċ s-sena li għaddit kellhom Sebastian Vettel u, ġifieri mhux eżattament wieħed li tarmi. Le, żgur li le. Jiena fl-opinjoni tiegħi s-sena bdew tajjeb u mbagħad bdew waħlu nħabba change fil-regolamenti, ġġalhom is-sena ta' qabel li l-pick-up tad-development waqa' kollox, imma s-sena kien hemm kollas totali u, ġifieri at one time rajna there was an actual progression u mbagħad waqaf kollox, ġifieri. Anzi fl-aħħar mill-aħħar spiċċaw jidher li Ma xumbat dew ħarsu lej development ta' korsa ta' dis-sena. Jiviri, waħda mill-affarijiet li inti tagħmel kif Silverstone hija turning point. Silverstone, it-tim li tiddeċidi s-sena għamlu. Għankomplu nisblu l-kampjonat, inti s-six li kull tim tal-kampjonat għandu żewġ timijiet, which work in parallel. Jiviri, with a difference of 3 months in between. Mhux hekk, ikun hemm naqra lag, etc. Issa, inti tajt isma' ħares, ma hija l-karozza s-sena għamel ħankomplu niżviluppa biex umbat skont ir-regolament tas-sena ta' wara ħajkolli naqra ta' testbet jew ħanipprova ċerti affarijiet u fil-fatt dak li għamlu, jiġifieri għalhekk huma bdew jimpruvaw kienu fejn ħadd ieħor kien qata' qisu huma kienu ġabdew jittestjaw u għalhekk dis-sena s'issa l-karozza tidher li qiegħda f'posta ma fima. L-iżvilupp it-test naħseb u. Eżatt, kemm se eventwalment jitqattaħ f'simulators, etc. Fejn jien il-Williams. Tis-sena jidher li għandna naqa' ta' rivoluzzjoni fejn fost l-oħrajn għandkom prinċipal ġdid, James Vowles, u debuttant Amerikan Logan Sargent il post Nicolas Latifi fit-tieni karozza. Kemm temmen li se tkunu kapaċi tersqu lejn in-naħa ta' wara tal-midfield għall-inqas b'daw il-kampjamenti. Parti li ovvjament hemm Alexander Albon illi kapaċi jidħol fil-punti anki b'strateġiji jinsekunu maħna out of the box bħalma kellna fl-Awstralja. L-esperienza ta' Vowles naħseb li ħatejn, però rridu noqogħdu attenti għaliex diġà ġraddi li pedalow ftit snin ilu mar mal-Mercedes għal mal-Williams u kellna l-ar staġun fl-istorja. Jiġifieri we have to wait and see. Però mill-testing u ħiniet li saru jidher li il-karozza improvjat, allura nisperaw li konna kampjonat aħjar. Kif qal Gunther Steiner din il-ġimgħa wkoll li apparti top 4 l-Aston Martin hija top 4, l-oħrajn kollha qishom simili u jista' jkun li minn trekka l-oħra minn ħajkun fid-9 u l-10 post jiġi
it-19 u 20 post. Li dak jawgura tajjeb għalina supporters, mhux tal-Williams biss, imma supporters l-oħrajn li nafu li mhux se nirbħu fil-kampjonat. Dwar Sergeant, ma ddurlix. Logan Sargent. Logan Sargent. Jiena xi ftit ċettiku dwaru. Jiena dejjem nkun ċettiku għal drivers ġodda, ngħid il-verità. Nkun għadhom żgħar, speċjalment bħal dan li biġġab il-punti biżejjed fl-aħħar tal-kampjonat ġabhom bleżat. U nafu wkoll li dan kemm fl-F2 u fl-F3 dan qatt ma rebaħ il-kampjonat, jiġifieri fl-F2 ġi fil-raba post, fl-F3 ġi fit-tielet post u anke fl-F4. Jiġifieri però nimmaġina ħajkun aħjar minn Latifi, ma tantx jista' jkun għar fil-verità. Kellu jitlaq, jiġifieri. Però ma nistax tgħid, Albon għandu potenzjal tajjeb. Issa jiddependi ħafna wkoll mill-iżvilupp ta' madwar tal-karozza fis-sena kif semma Pier dwar l-Aston Martin, ġifieri l-istess ħaġa għat-timijiet kollha. Però mbagħad għandek ukoll li teams qrib li ħankunu qed niġġieldu magħhom għandna d-blikta drivers tal-inqas esperjenza ma' drivers oħra. Per eżempju, kont nisemmi ma' Antonello fil-bidu qabel tal-programm fuq il-ħass. Għandhom ġiġ drivers li verament ta' esperjenza u daw żgur jimbuttaw it-tim il-qudiem, anka ma forsi jagħmlu inqas balji, eċetera. Mhux għax u għandi ħafna simpatija lejhom insert ta' ġiġ drivers tal-ħass li kieku kelli nażel ġiġ drivers tal-Williams li mhumiex top drivers, dan kieku ovvjament lilhom kont nażel għandi simpatija kbira lejhom it-tnejn. Ġifieri naħseb meta inti tieħed kompeti ma' dawk tip ta' drivers jista' jkun ikollok naqa' issues għax they'll be much more kif taqbad tgħid tactically good u anka bħala racecraft ikunu aħjar. Forsi fil-kwalifika ikunu aħjar id-drivers iż-żgħar, però fil-tellieqa minn history nafu li dik l-esperjenza tidher. Jiġifieri narawha fuq Alonso, konna narawha qabel fuq drivers oħra. Għaliex qajjimt punt tajjeb illi nixtieq illi nieħu naqra. U jien xtaqt inqajjem naqra punt ukoll dwar li semma Fabian. Naħseb li hemm fil-Williams hemm neqsin technical director u allura l-istruttura tat-tim oret hemm Vowles joffri esperjenza u hekk, imma jrid jibni t-tim madwaru. M'hemm xejn prattikament għax Demajzon tela għandikun, Capito tela, ġifieri. Capito li fil-pożizzjoni li kellu Vowles. U tal-Aero għandikun memħat il-head of Aero laqqas. Memħat uffiċjali veru fil-verità. Ġifieri biss l-ajtaj li da hemm żewġ issues. Ħaġa nafu li t-tim huwa American owned ara bil-forsi tikollhom ġifieri Latifi għalhekk kien jagħti. Issa, Logan Sargent naqbel ma' Fabian, biss naħseb kull min ra l-provi, there was a constant progression minnu. Ġifieri fil-bidu bdejt ngħid l-istrax diżastru da. Da qatt ma taħħaġ korsa l-Formula 1, ġifieri kien hemm drivers oħra. Mbagħad beda jimprovja u kien hemm ċerta pattern kif beda jimprovja, issa jista' jkun li l-karozza bdiet jimprovja u beda jimprovja magħha. Ma nħiniet beda jasli, ġifieri da ma tantx il-proprjetarji għandhom naqra dihom mirbutin fuqha. Mill-banda l-oħra għaddej rumors li il-Williams ħajkollhom an additional support minn Mercedes bħala tim. Jiġifieri naħseb il-fatt li it-team principal u minnu u kif mar u kemm ikkumplementaħ totol fina kikun itlef raġel bħal dak mit-tim tiegħi mhux indetterment inqatta' xahri nibda naqla rashom tiegħu bis-sieq da għaliex tajjeb li jmur hemmhekk għax da ħajtgħallem ħafna affarijiet, is going to be a new experience. U bdejt ngħid jien, hawnhekk hawn xi ħaġa we're missing the equation. Jekk hu veru, ngħidlek il-Williams ħad ispara l fuq, Jiġifieri il-Williams ma ninsewx il-Williams minn huma u l-Williams fejn kienu. Il-Williams fortunatament kellhom iżwieġ mal-BMW. Ekku, eżatt, li erdu t-tim, il-BMW. Minn hemm erduh it-tim, jiġifieri. Sfaxxa qatt mar kupra.
Sa, Kien kienu hemm dawnu kis-sentej meta f'nofs is-snin 10? li għax intom qed issemmu Fil-14. li bħalissa barra Team Principal m'hemm ħadd. Jiena kważi fuq il-Williams qed ngħid, sewwejn kif qed Ferrari u partit politiku, fuq il-Williams issa ngħid. Meta kien hemm il-BMW, kien hemm Miljon nies, miljon direzzjoni. Ġifieri niftakar, darba minnhom launch partikolari. U letteralment daw, ifhem għal-launch dak iż-żmien kienu il-Ferrari daħlu naqra viċin dis-sena. Daw letteralment jikkompetu min ħaj jitkellem. U wieħed jikkontradixxi lil ieħor. U bdejt ngħid, Madonna Santissima, da tip tal-Formula 1 jew taf kif u naħseb jiena bil-BMW kien wieħed mill-aħjar momenti. L-iżvilupp tal-karozza kif kienet, bisisu xaħat kull darba jaqla l-plan. Since then, proprjeti tiegħi, Williams never recovered. Ekku, għax kienu waħlu fit-tim, fil-waqt li fil-verità il-BMW engines kienu jiffejljaw għax dem jaqbdu u Montoya kemm il-darba kien ikun ta' qoddim u jispiċċa. Dakin l-istess storja, il-Honda u il-McLaren. Issa il-McLaren it-tnejn li huma ddeċidew telqu lem. Sewwa, imma il-Williams u naħseb dan huwa kollu sports tal-ex proprietarju Sir Frank Williams li huwa bniedem ġentlhom għal isma' ħantihom naqra ċansor, ħantihom naqra u kulħadd ma dejlu isma' dabrilhom rashom aħjar nix amorru bil-kożi, għalda x'amorru aħjar, imma knowing him and the way that he used to operate ta' bniedem tipikament Ingliż, isma' let's make it happen. It wasn't going to happen. Ġifieri tirajni mbagħad konsekwentement kif imxew l-affarijiet. Imma tef ngħidu li Claire Williams naħseb smajtu wkoll reġa' deħla fl-equation mill-lat tat-tim tal-Formula 1, jiġifieri ifhim sa ċertu punt jiena nemmen li meta nbiħħ it-tim jiena veru nissimpatizza mal-Formula 1 toġobni naħseb kif naqra mill-heritage. Jiena dejjem hekk ngħid għax il-Williams u għed minn dak it-timiet kif huma l-McLaren m'għandi xejn kontra Red Bull u m'għandi xejn kontra t-timiet. Imma meta inti tara tim ta' ċertu prestiġju. Jaqa' dak il-livell kważi. Ifhima kif jiġri ħafna affarijiet fil-business u ġifieri da għana li forsi ma tkellimniex fuqha, ġifieri u kien hemm min irrimarka il-launch dis-sena tar-Red Bull li għamlu ġo l-Amerika. It was an open secret li Ford hijackjaw ilhom. Ġifieri minn jekk ikolkom ċans u terġa' taraw għall-presentation, tisimgħu xejn wara l-viżwal u tirrealizzaw li Ford literally hijacked their presentation. This is all, it's in a way it's all politics, it's money, it's want to be in front of you. U Pierre, ħansaqsik domanda kurjuża la ġibni fiha. Ta' James Bowser fej issa rajta vera stramba il-kummenti li qal Wolf dwaru. Jena ngħidlek li bil-pulit batu hemmhekk and has something big planned for him. Jien kont se ngħid fil-fatt li potenzjalment jilħaq team principal tal-Mercedes longer term. Il-Mercedes u l-Williams there was a certain acceptance. Ġifieri da aħna normalment ma dat tip ta' movimenti nisimgħuhom tibda tisma' ħafna rumors u mbagħad dawlu feżadin it was a public announcement. Ija, fil-fatt ħabta sabta ġim ħabbar team principal tagħhom jienet. But it was ħanajlek ma tkun ippjanata u no smoke without fire. Last week of August dew trattattivi kif min ħajċaqlaq u kif they're going to realign it-tim tal-Mercedes. Ġifieri jalla u hekk għax kif ġa ċennajt qabel, m'għandi xejn kontra il-ħass u kontra t-timiet l-oħra. Inħoss l-istess bħal McLaren. Kellhom bżonn iqumu fuq saqajhom għalija għall-Williams. Ġifieri għandna din nitkellmu l-Ferrari, ir-Red Bull nafu il-potenzjal tagħhom. Għandna l-Williams u l-McLaren, jiġifieri huma żewġ timiet li t-tnejn għandhom ċerta pedigree. Jiġifieri just imagine these four teams u mbagħad spiced up bl-Aston Martin, mu spettaklu għandna jkollna ngħidlek kull telliqa jkollna tliet drivers differenti. U għandek ikona pal-Mercedes u hekk livell u li hu. Jekk tiftakru tajjeb fi-2014 ġara xi ħaġa simili li meta Mercedes naqdu mal-Williams ishom taw mhux parti minnhom ma kienu ishom linkjati. Infatti il-Williams fil-li kienu fi-2013 l-aħħar u fi-2014 kienu third best team u ġili anka second best team muħatam l-istaġun. U tinsiex fejbien għamlu żmien George Russell il-Junior magħhom u jiġri
clearly Ekku. daw għandhom relazzjoni Għandhom relazzjoni magħhom. U pozittiva. kien hemm il-mara ta' Toto Wolf kienet tagħmel il-Friday practice ġilli. Iva, ġili. Fil-fatt naħseb Fejbin għamel punt interessanti ħafna, naħseb dik is-sena partikolari, jien l-ewwel wieħed li għatta tisma' s-sena d-dieħla jekk ma jirbħux il-kampjonat il-Williams ħajġu runner-up. U mbagħad is-sena ta' wara u kien hemm diżastru totali. Bdejt ngħid imma din l-istess karozza li spiċċaw il-kampjonat biha. Ekku, l-15 bdew niżlin naqra reġgħu, fis-16 marru l-baħar. 16 baħar u. Mbagħad tibda tara ċaqli li kien hemm. Isma' da kif marem, da kif mar in-naħa l-oħra. Isma' l-karozza kif għandha karozza kompletament differenti u tibda tirrealizza li su filli għandek ċerta development. Ma kienux jiġbdu ħabel wieħed bil-Malti. Ma kien hemm Rob Spidley u Pat Simmons ukoll li kienu għamlu differenza kbira. Business fejn nafu il-Williams il-history tagħhom li fejn minn-90s, minn-80s anzi sa 2014 li kemm darba jittu fil-pitch jieħillhom it-tajjer hija renomata Williams di. Ma baqgħetx issir, jiġifieri anzi bdew jagħmlu rekord tal-pit stop. Mela, niftakar għamlu żmien fastest pit stop kienet il-norma. Jiġifieri xi ħaġa jekk ma ħadna xejn minnhom, ħadna di. Fil-fatt Fabian, nista' ngħidlek li ftit mill-goosebumps li kelli Silverstone meta rajt il-veti li jixri bil-Mercedes, onestament qed ngħidlek u taf kemm ħsibt fik dak il-ħin. Tara naqra. U interessanti kien il-komment li ta' Nigel Mansell. Il-Williams ta' Mansell kif Sebastian Vettel ħares mill-karozza. Allu sma, għallu taf li bdejt taqleb il-gerijiet ħafna qabli inti. Sewa, u kien spettaklu, ġifieri qed tisimgħu karozza waħda. Ġewwa Silverstone u tisbaħħa ġew minn 3 kantonieri il-bot. U tajjeb li ngħidu li ġrid sustainable fuel u m'għamlu assolutament xejn fil-karozza, assolutament xejn. U ta' spettaklu, ġifieri fema. Kienet era sabata l-formula, tax naħseb jiena il-ħossu apart and parcel minn mhux għax illum ma fihom, x'imma llum it is subdued and from a bit artificial as well. Imma it was something very emotional. U naħseb ta' tip ta' karozza jkollok id-driver tal-karozza propja, it is even more emotion għax taf kif qed tara letteralment you went back in history. Mela, ma sanna biex ma reklami Fejbin. Mela, se jkollna ma reklami kif għandna kemm aċċennajt, kif niġu lura se nkomplu bid-diskussjoni. Imma wkoll se nintroduċu s-sigla li se nużaw din is-sena bħala l-kamra sportiva għal programmi u post-match reactions relatati mal-kampjonat dinji tal-Formula 1 2023 daqstant ibqgħu magħna ritratti u mbagħad intukom is-sigla l-ġdida. Resident Evil Remake 4, l-aħħar logħba li Game Breaker qiegħed jippreżenta mal-pjattaformi tal-PlayStation u Xbox u li issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa bil-Kirkara, misteri, orrur, biża' jirnexxielek teleb lil Nemesis u sħabu, salva ruħek u solvi l-każ jekk taħseb li kapaċi fittex akkwista kopja ta' din il-logħba ferm popolari qabel ma jkun tard wisq. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Preview. Preview. Mela, hemmhekk għadkom kemm rajtu il-sigla nistgħu nsejħulek uffiċjali tal-Kamra Sportiva għal programmi kollha relatati mal-Formula Wieħed li ser ikollna matul din is-sena illi pratikament ser tibda minn għadna fil-għafija. Matul tmiem il-ġimgħa nistgħidilkom minn issa ser ikollna żewġ videologs ħansejħulhom hekk li ser jintrabtu mal-programmi ta' Mixzone fejn għada ser ikun qiegħed nitkellem jiena fejn ser nkun qiegħed prattikament nagħmel il-preview tal-istaġun tal-McLaren fil-waqt li nhar it-tnejn Andrew Zarb ser ikun qiegħed jieħod li over sa ċertu punt meta se jkun u li din il-ġimgħa ħajgħaddi reazzjonijiet għall Grand Prix tal-Baħrejn waqt il-programm Mixzone li ser ikollna nhar it-tnejn fid-9:30 ovvjament. Din is-sena ser ikollna naqra ta' format differenti tal-reazzjonijiet ta' wara t-tellieqa fejn hu possibbli se jibqgħu joħorġu normali wara tliela se jkun hemm ċertu każi bħalma ser ikollna sew nhar it-tnejn li ġej kif ukoll fit-tmiem il-15 Novembru meta jkollna l-Grand Prix tal-Arabja Sawdija fejn il-reazzjoni se toħroġ it-tnejn filgħaxija u ser joħroġha wkoll Andrew Zarb illi kif anke ħabbarna f'Jannar ser ikun qiegħed jingħaqad mat-tim ta' YouTubers tal-Kamra Sportiva bħala ħansejħulu substitute F1 YouTuber għalkemm ovvjament ma jfissirx li mhux se jkun hemm drabi fejn se reazzjonijiet se nkun qed tagħmluhom jiena u Andrew jew Wayne McCallef u Andrew jew jien Wayne McCallef voldi prattikament it-tim tal-Formula Wieħed tal-Kamra Sportiva ser ikun qiegħed magħkom matul din is-sena wkoll b'diversi kontenuti, diversi programmi u li għadkom tal-rajt ukoll hija s-sigla illi ser nużaw għal dan l-istaġun ovvjament minix qed nimmaġina li Andrew ser ikollu dak it-ton forsi ħansejħulu hekk. Ta' hooligan illi kolli jiena speċjalment meta l-McLaren jisgaraw xi tellieqa. Ovvjament imbagħad dara kulħadd għandu l-istil tiegħu Andrew x'taħseb? Stil differenti, I guess, u xjolqot dak li jkun. Ekku. Mela, biss niġu biex nkomplu t-tielet parti tal-programm botta u risposta ma' Andrew ovvjament ser niltaqgħu nhar it-tnejn
biss illum ma' Andrew, ma' Pierre Verna, kif ukoll ma' Fabian Zar sar qegħdin niddiskutu il-kampjonat tal-Formula Wieħed illi ser jibda l-ġimgħa d-dieħla. U issa jerġa' fetaħ ftit fuq id-diskors fl-ewwel parti. Issa ser nitkellmu fuq it-tliet debuttanti illi ser ikollna matul dan il-kampjonat illi huma Logan Sargent, is-sewwieq tal-Williams, Oscar Piastri, is-sewwieq tal-McLaren, kif ukoll il-Nick De Vries. Għalkemm De Vries teknikament iddebutta f'Monza l-istaġun li għadda, xorta waħda nħoss li għandu jitqis mad-debuttanti ħabba l-fatt li kull ma sqatelli waħda. Mela, ħanħu naqra opinjoni mill-panel. Pierre, ħanibda bik. Ħalli anki tkun tista' tkompli telabora fuq li job date titkellem. Naħsbu li ser ikun l-aqwa minn dawn it-tliet debuttanti din is-sena u għaliex. Mela, naħseb Nick De Vries żgur. Naħseb hekk naqra ir-riċerka il-kummenti li ta' il-sena li għaddiet meta sar it-test ġew Abu Dhabi. Onestament ma pretendejthom xejn minn letteralment rookie driver. Ġifieri naħseb bħala sewwieq, apart il-preparazzjoni, naħseb teknikament huwa tajjeb ħafna. Oscar Piastri ma nafx, biex kif daħħatu naqra fuq dem id-darsi, ifhimha, naħseb forsi dak in-natural tiegħi, jiena jekk għandna problema, m'hemm se noqgħod nitla' fuq Facebook u ngħid il kulħadd li jiena l-Antonello m'għandix grazzja miegħek, għandi problema Antonello, jien niltaqa' Antonello, nħedu kafe, banda bidda u bajna għaddej. U naħseb fil-kamp tal-Formula 1 għamlet iktar sara milli ġid. Il-biċċa tax-xogħol li isma' sejr mal-Alpin, u mbagħad kien hemm il-Sew daħal Mark Webber u ħafna jiġifieri għalija jiena personalment perswas li huwa driver tajjeb, biss naħseb it-teammate tiegħu mhux nieqes, jiġifieri jiena għalija Lando Norris huwa f'kalibru ta' George Russell mill-aktar prestazzjonijiet tiegħu. Biss mill-banda l-oħra wieħed irid jara wkoll l-andament tal-McLaren din is-sena. U kif kellimt fuq Logan Sargent, naħseb there's a massive learning curve fil-każ tiegħu, jiġifieri kif qal tajjeb Fabian, il-prestazzjoni tiegħu ma kinux wow factor. Ġi probabbli nħabba id-dinesta tat-tim. Biss jiena fit-tliet team testing kważi konvinċini, għad tisma'. Beda minn isfel u ma tilgħal fuq. All in all, testing qed tellaq waħdek, qed tiġri waħdek. L-andament tal-ewwel tliet laps ġo karozza tal-Formula wieħed matlu biftit esperjenza, toqgħodx tqabbili li mal-Formula 2 mal-Formula hija atmosfera kompletament differenti. Għandek 10 tip ta' żwiemel, 20 driver u kulħadd jitresa l-ewwel kantuniera, ġifieri rajna diversi affarijiet naħseb tul tasni. Biss mill-banda l-oħra, jekk noħodhom it-tlieta flimkien, kif aċċennajt fil-bidu, hija inspirazzjoni b'saħħitha ħafna li l-Formula wieħed missa tmut, missa tkun nieqsa minn drivers tajbin u kompetittivi. Ifhimha, jalla fl-aħħar tal-kampjonat inkun nistgħu nitkellmu iktar fuqhom daw it-tliet drivers, imma jien qed nara li xogħol minnhom għandhom they up their game for sure. Andrew, kemm taħseb illi daw id-debuttanti ser jollu l-livell tal-isport? Din is-sena? Tarle u mod generali. Alright. Jiena nemmen li iva ħajollu il-livell b'mod konsiderevoli, tajjeb ngħidu dawn it-tlieta. Avolja mhux rookie u anzi u għal-kontrarju ta' rookie. Le, De Vries għandu ħafna esperjenza bħala sewwi tal-Mercedes. Mhux dik biss. U mbagħad ngħidlek fuq dik iżda jien rid ngħid il-punt il-fatt illi avolja mhux rookie u anzi esperjenza ħafna fil-Formula 1. Għandna r-ritorn ta' Nico Hülkenberg dis-sena li jiena naħseb ukoll se jservi biex jolli l-livell tal-Formula 1 għal dis-sena u forsi anka għal qudiem. Iżda biex immur lura d-domanda tiegħek tar-rookies. Ikolli ngħid għandna tlieta De Vries iwa
nista' nippretendi għali teknikament tajb għax għandu l-esperjenza. Sew x'kien riserv mal-Mercedes, sew għamel żmien mal-McLaren, saq fil-Formula E. Issa daw fl-aħħar mill-aħħar mhumiex il-Formula 1 mid-darba u elf, mhumiex substitute tal-fatt li tellaq ġimgħa wara ġimgħa, tellaq wara tal-liqa, insomma. Imma naħseb dak l-esperjenza naħseb tgħinu bħala rookie. Imma naħseb huwa l-iktar wieħed preparat minnhom kollha. Infatti Alan Formosa qed jaqbel miegħek anzi jżid illi il-fatt li saq f'kategoriji differenti jista' jkun ta' vantaġġ għalih dej rookies l-oħra. Bħala technical ability naħseb iva. Rigward Piastri, naħseb nasa naqbel ma' Pier fuq kull punt tali qal li jipprometti ħafna iżda għandu teammate b'saħħtu ħafna dwar is-saga tas-sena l-oħra li tkellimna ħafna fuq jiena naħseb għamlet ħsara l-biċċa iktar milli ġiet, iva mid-darba u elf. Iżda jiena nħoss li l-Alpin ġabuha bidejhom ukoll għalli qatt ma misshom ħarġu dik l-istqarrija li ħarġu li kien se jsuq magħhom is-sena l-oħra. U sa ċertu punt anke jekk forsi ma taqbilx li Piastri ħareġ l-istqarrija ftit wara, fil-verità l-Alpin stidnu għalija fl-aħħar mill-aħħar. Kellhom jalqu minn qabel forsi. Dik waħda, Weber kien ġa qed iħufma fil-box McLaren dik waħda, dik naħseb jiena għalija ma beżawx għal Piastri fuq taħdidiet, eccetera. Għalija ukoll ħabba fek tilfu l-Alonso. Iżda storja oħra. Li xtaq ngħid kella tsir naqra behind closed doors. L-Alpin kienet uncalled for dik l-announcement minn naħa tagħhom. Ma nafx għala x'fett lilhom iħabbru li da se jsuq magħhom meta ma kienx veru. Labu karta moħġitom ħażina ħafna. U fil-fatt. Żgur. U sfortunatament diċerija dom għaddejn sa tal-ġranet ilu. Ġifieri da sa. Kienu għadhom bil-kwistjoni, Pier? Ġemerġat reġa' qabduha, ħafna batti bekk għax wieħed jgħid ħaġa. Ġifieri issa kawża kjuża na McLaren driver mela issa. Ekku, għax fil-fatt marret tal-bord tal-contracts recognition, il-contracts recognition board. U daw. Mbagħad kien hemm kawża għax imbagħad ħanajdek, imbagħad tibda tirrealizza li jiena veru ftit ilu faħħart ħafna l-Formula 1 u faħħart l-istorja. Il-politika fil-Formula 1 dejjem kien monstru. U żguru. F'kwalinkwa aspetti, ġifieri minn żmien meta kellna il-foka u l-FIA u żewġ kapitani jikmandaw u għax il-Franċiżi ma' wieħed u l-Ewropej ma' ieħor u hemm ġifieri ifima, għalla ħares inħallu l-aspet politiku jidħol f'kwalinkwa sport, ġivirina Drive to Survive, naħseb minn segwi. ħafna sejdu l-isma, jina tinsegwi l-Formula 1, għax qed nara, ngħidlhom isma' iqfu naqra, ngħidlhom għax dik kollox messan xenek, taraw l-editing. Tibda tajt. Għas naraħ kważi, Pier, Pier, allora ħan nipprovu praktik fuq, allora taħseb li dik il-ġlieda li kien hemm bejn Horner u Wolf kienet li rajna fuq il-medja soċjali tiġri kienet xi messa xena. Ħanajdlek ara, jiena waħda biss ħansemmilek imma m'għandniex ħin illum. Meta kien hemm għaddejja l-kwistjoni mal-McLaren bejn Lewis Hamilton u Fernando Alonso u kulħadd qed jgħid li qed jitqatlu daw, jiena dak iż-żmien kien hemm il-Head Communications. Kienet waħda mill-ikbar bib tiegħi. U niftakara tajdi. Nasib din l-istorja smajta. Għalt li jekk tikteb xi ħaġa x'imkien fuq dil-biċċa tax-xogħol, għalt li ma nkellmekx ta' tali x'in. Għalt li għax għalt li kollox bil-maqlub qed isir. U min kienet iħawwas fil-Borma kien xejn inqas minn Ron Dennis. From beginning to end. Ma ifhimha, da bħal kwalinkwa ħaġa kwalinkwa aspett, jiġifieri aħna jneħdu għoz bil-karozzi, jneħdu għoz bil-drivers, jneħdu għoz bil-tliela, issa fejtlu politics. Fuq Christian Horner. Christian Horner naħseb għanna. Christian Horner, għana jidek għaddejet jintervistaw il-Toto Wolff, għasna jidek beda jgħajt, u beda jgħamil mi wara jgħda. Liġi veri, għambodu d-dire,
dat nitkellmu żewġ team principles da, mhux jiena u Antonello, fimt? Ġifieri ħadd ma ħajgħid xejn. Tifhem? Imma Eżatt. daw żewġ team principles da, ġifieri ġeħalla li fis-sama, ma somma. Ma nimmaġinhomx imorru jxorbu l-birra flimkien ħanejdu. Sewa. Rigward biex nara il-kwistjoni ta' rookies naħseb Logan Sargent iva kif qal Pierre naqbel miegħu hija steep learning curve ħafna dis-sena għalih. Naħseb ħajibda xi ftit lura personalment u ma nipretendix aspettattivi għalin imma naħseb biċċa dan ħajibda jiġi. Fejbin. Jena minna ħatijaj naqbel eżatt ma naqalu ta' qabli li De Vries ħajkun l-aħjar wieħed fosthom, kemm għaxu kapaċi, però anke jekk ma jkunx l-aħjar wieħed fosthom, ħajjidher l-aħjar wieħed fosthom għaliex inti dejjem ħadd tiġi meqjus skont kontra teammate tiegħek. Issa nafu tajjeb illi wieħed għandu l-Albon u l-ieħor għandu il-Norris li huma b'saħħithom u De Vries ħajjiġi meqjus kontra Tsunoda. Illi bir-rispett kollu leħ, ġifieri naħseb illi mill-li rajna sissa għad ma wera x'aspettattivi tajbin. Allura hemmhekk naħseb li De Vries, però ma nafu nibda mertu li De Vries naħseb li huwa pilota veru kapaċi. U ħajkollu futur għalkemm għandu ġġa 28 sena, ġifieri 27-28 sena fejn s-soltu qed jidħlu 20, ġifieri dik forsi naqa' kontrih, però eventwalment għandu ħafna esperjenza. Issa nistaqsi domanda qabel ma nagħmlu l-aħħar parti tal-programm fuq żewġ timijiet illi fuq il-karta id-driver line-ups tagħhom mhumiex it-tnej biex nkomplu mat-tema li konna qed insemmu li jmorru jieklu pizza flimkien kull nhar ta' ġimgħa, ħanajdu hekk. Nirreferi għaż-żewġ sewwieqa tal-Alpin, Gasly u Ocon. U għat-tnej tal-ħass, Hülkenberg u Magnussen. Qed taraw id-dinamika f'daw iż-żewġ timijiet. Fejn ħanibda bik darba. Iva, mela, dwar id-drivers tal-Alpin, Ocon u Gasly ma nafx kif ħaħdem il-ħaġa, ġifieri ma' Ocon qisu kulħadd ikollu xi jgħid, meta kien ma' Perez, meta kien ma' Alonso, ma naħsibx li huwa minn ħelwin, ħejt il-verità. Għalkemm huwa driver tajjeb, ġifieri, però naħseb jista' jkun hemm naqa' fireworks tnejn huma Franċiżi. Naħseb jiena ħajwem L-Alpin għamlu l-ekip nazzjonali d-darba, xtim Franċiż, magna Franċiża, u żewġ sewwieqa Franċiżi li kieku jiena ilna kieku jien ma ħarx nasilhom. ilna ma narawha jekk Minister żbaljat 79-80 Meta kien hemm mal Prost u Arnoux, mal-Renault. Prost u Arnoux mar-Renault jiena kont semmulek fuq il-Ligier ukoll. U Ligier, eżatt. Ġab Willu de Payer. Ekku. Pierre żgur jiftakarhom daw. Eżatt. It-tnej l-oħrajn ta' Magnussen u Hülkenberg, ġilli kellhom xi naqbad tibek ta' kienu insomma ma se ngħidha fuq il-programm x'intqal bejniethom kien imma però ma naħsibx li huma drivers li ħajħallu xi ħaġa that was a one-off ġildu darba u move on. Naħseb jien. Il-kummentek fuq da' żewġ timijiet. Naħseb rigward il-ħass, it-tnejn li huma inġabru. Fis-sens nafu Kevin Magnussen u Nico Hülkenberg kif reġa' ġew lura fit-tim. Allura naħseb jiena fil-pożizzjoni tagħhom ma tantx għandhom il-fakultà li għodu mhux se jagħmlu kif qal Fejbin kif għamlu ftit ta' staġuni ieħor għalaw kulħadd. Mid-banda l-oħra naħseb jiena s-sinerġija ta' bejniethom jafu li qegħdin underdogs mill-atta team u naħseb they will perform well. Rigward Esteban Ocon u Pierre Gasly, Ocon speċi jaċċetta ħdajsu jinnaf jisu donda ġifittin, dan nesa li nofsu zana tila ilu tajx kem għalalu u tajx kem għallu xorti waqt intervista, ġifiri jina do l-affarijiet u zewġ Franċiżi ma tax għatmat marru daqsek tajjeb, ta' ġifiri, ħanamlu għacħara. Mil-banda l-oħra,
Naħseb jien għandu biċċa xogħol iebsa il-team principal tal-Alpine biex isommilhom naqra r-rekni. Għax daw biex Tifimni, jitilqu. Otmar Zabta borri żewġ teammates jiġġieldu Ocon Perez. Meta t-nekienu ma' Issa jien ma nistax nifhem, onestament, għadni ma wasalx f'konklużjoni. Meta Ocon qiegħed barra mill-karozza, huwa bniedem kompletament differenti. Jiġifieri dak it-tip li he's accessible, tagħmillu intervista, jkellmek fuq kollox. Taf kif veru meta tidħol ġol karozza tinbidel, imma dik in-naqra xorta tkaxkara miegħek, jiġifieri il-behavior tiegħek. U jiena pjuttost sorprendini għax meta beda il-laqwa li nice guy kien da veru all right, aspetti tpoġġi bil-għeda du kafe miegħu forsi ndu mor ndu ħobżem il-Furjana fejn toq mur inti Antonello. Issa da qed nistenni lil Pier Gasly qed jgħidu ejja xbin ejja mal-ewwel kantuniera ta' kif ħanadirih minn miegħek. U jekk jagħmlu hekk il-Pier Gasly ħajkisru, ħanagħmel hekk ċara. Pier Gasly l-ewwel ħaġa huwa driver tajjeb. He was always in the wrong places at the right time. He was always in the wrong places. Dejjem. Allura issa it's his moment of glory. Ġifieri tim Franċiż u Franċiż. Imma again, waħda mill-ispettaklu naħseb tajjeb li Antonello, I have to applaud you li il-Formula 1 hemm 20 karozza. U tajjeb hemm 20 driver u hemm 10 tipi ta' karozza. Tajjeb nitkellmu fuq kollox għax wara kollox ħaġa għandek l-ispettaturi. Jiġifieri u biex għax xorsi il-monotek ħanqogħdu nitkellmu smax li Hamilton rebaħ 7 kampjonati. Mhux hekk dak huwa l-iskop ta' programmi bħal tal-lejla li kemm jista' jkun naqbdu it-timijiet kollha. Fil-fatt Andrew ħanaqra next statement ta' Alan Formosa u nixtieq nisma' taqbilx miegħu jew le. Gunter Steiner iġibhom f'posthom lix-xufiera tiegħu. Nissogra najtiva ta' relativament, naħseb huwa. Knowing il-karattru naqra żbuxlat li għandu. Ejwa, kaxxa ġen il-bniedem ma naħseb għandu dik l-abilità. Subat popolari l fil-pedek, Ejja, veru, popolari. Kurjus nara kif kienet id-dinamika bejn u bejn Mick Schumacher sena l-oħra, jiena naħseb li kienet daqsxejn strain ngħidlek. Jiena rajt li kien hemm xi akkużi ta' bullying li Steiner ċaħat. Ma nafx hekk forsi smajtu xi ħaġa, Pier. L-biċċa tax-xogħol li mela Gunter Steiner jaf il-pożizzjoni x'inhi, jaf li hu responsabbli lil Gene Haas bħala team owner u team principal. U naħseb hekk m'hemm xejn li ma tammirax dan ir-raġel apparti li għandu karattru tal-blieħ, jiġifieri għandu karattru li ma nafx minn fejn nibda ndeskrivi. U da dejjem jew jitbissem jew kienet jitkellem ħażin dawk. Eżatt. M'hemmx triq tan-nofs. Jew m'hemmx triq tan-nofs, jiġifieri da jew ħadd infuq titħaq jew nkella ħajjibda jniżillek lanġ li mhux mis-sema. U naħseb jiena li ġara kien Mike Schumacher ġab miegħu ċerta pedestal. Obviously, hemm il-familja. mhux hekk. U ġie bħal meta għandi kaxxa jien. U jiġi xi ħadd jgħid isma' rid nimliha, imma l-affarijiet li għandi ma joqgħodux fil-kaxxa, they're going to burst the box. U naħseb dak li ġara. U Gunter Steiner ta' team principal li qal isma' jew ħanalaq l-kaxxa u ħanissiġilha u minn ħajqa barra u barra. Jon kell ħad infuqa u ħajtkisser kollox, għax there was one particular time li Mike Schumacher, obviously, ħanerġa' ngħid, għax minnu, speċi kienet jiktar il-limelight u għax hekk kulħadd qed jappoġġjah. And that is bad, because a team principal is always a team principal. A team principal is there to manage the team. Ekku. Jiġifieri ma jistax jiena ikolli driver ikbar mit-team. Għax hekk għandek driver ikbar mit-team, mela allura. Naħseb jiena taqbel miegħi li forsi kien hemm min fil-ħass ħass li they felt that Schumacher was attempting to become bigger than the team, forsi, jew ħanajlek. Jew il-kamp ħajek mhux hu personali. Fl-istess il-performance ma kienx hemm għax Magnussen kien aħjar minnu dejjem. Jien naqbel ma' Fabian, fil-fatt kemm nkunu onesti. Kemm il-darba rajna l-Mick Schumacher ikollu tliela aħjar minn Magnussen. Sa dan it-tant is-sena l-oħra ma ninsewx ħaġa. L-aħjar riżultat ġabu Magnussen meta kiseb dik il-bol fil-Brażil,
Użu. U ma ninsewx li l-Manikita kienu żewġ ċistrida qed jiġru nemmulaw. Ġifieri, Eżatt. u naħseb sa ċertu punt tajjeb li Mike Schumacher mar fejn mar issa mal-Mercedes, għax naħseb it will give him the time to reflect. Recompose himself and try again. Għax jiena ma rridx. Ma għamil massa kien, fil-2006 għamil 2005 għamil sena testing. Eżatt. Minn Sir Lewis Hamilton. U rridu nżommu ħaġa f'moħħna. Meta inti tkun it-tifel ta' Pressjoni hemm ħadd tkun. il-pedigree, għal inti nis diġamluk champion, għed tifhem da rajna Jacques Villeneuve, rajna Damon Hill, rajna diversi drivers. Tu bifer dawk it-tnej saru champions ta' dinja. Issa, forsi Kevin Manius sim l-iktar li martajb, għax missiru qatt ma meġej. Veru, l-expectations. Fil-fattant ma meġej li tilef xaru kollu bħali ħalli ma jibax intaraf. Kien hemm aspettattiva kbira dak meta kien test driver tal-McLaren kien żagħmel dik ir-rejs ta' Ida. Siru, jan, kien kulħadd għadha kbir u falu da. Biex imbagħad ma l-Stewart spiċċat l-istorja. Xaqt nżid xi ħaġa Antonello fuq tal-Alpin. Semmejna l-Franċiżi flimkien ma tantx imur tajjeb. Il-Liġier, il-tim tal-Liġier, forsi Pierre jista' jikkorreġini fuq din. Milli niftakarhom jiena, daw dejjem kienu ħafna drabi mhux id-drivers biss Franċiż imma t-tim kollu Franċiż. Jiġifieri u qatt ma nexxi u kellhom budgets kbar u veru kienu tim li kellu r-riżorsi imma qatt ma nexxilhom jitilgħu il-fuq fil-gradwatorja. Jiġifieri dejjem kienu midfield team anka ta' wara, ġifieri daw kellhom kemm darba drivers Franċiżi. Da fl-86 kienu laqna mhux ħażin, kien hemm anke snin qabel li kienu mhux ħażin u rabtu xi tilaq b'Jacques Lafitte. Però eventwalment dejjem spiċċaw ħażin kienu fondu. U by the way, fil-94 kienu laqna flimkien Franċiżi, kien hemm Eric Bernard u Olivier Panis. Imbagħad ovvjament Bernard kien replejsjaħ Herbert għal dik it-telliqa u mbagħad Legors li kien Franċiż ukoll għal aħħar ġiex tlila. Ġifieri naċċenna din biex forsi ma nafx Pierre jistax iżid xi ħaġa. Fil-fatt il-Liġier għamlu żmien li speċi they were even close to winning a championship. L-istess ħaġa Renault ġifieri meta daħlu fl-era tat-terbo, għalu għalu daw letteralment ħajħartu l-kulħadd, ġifieri qegħdin nitkellmu 79, ġifieri meta il-Ferrari rebħu l-kampjonat tagħhom u kien hemm kedda kbira bejniethom. Imma ir-Renault marru tajjeb meta saru engine suppliers u adottaw naqra l-mentalità Ingliża marru tajjeb u nafu l-prestazzjonijiet, jiġifieri u r-rep li jagħmlu. L-istess ħaġa ftit qabel l-Alpin meta kienet ir-Renault meta kien hemm Alonso magħhom. Jiġifieri tibda tara dik il-graf tiela. Fil-ħin mbagħad jikkollassa lek kollox. Issa għaliex naħseb ma nafx, imma iż-żmien ta' Guy Ligier, sorry, il-Formula 1 ta' dik iż-żmien mhix il-Formula 1 issa. U kif qatt tajjeb inti, il-Ligier letteralment dew letteralment jiskru bil-flus li kienet ikollhom. Ġifieri dak it-tip li drivers ħejġuna l-Formula 1 qasad jaraw art, ġifieri mill-lejl ta' qabel daw x'għamlu x'mamlux. Imma dik kienet Formula 1 differenti, mhux bħallum jikkontrollak illum jikkontrollak biex inti tħol torqod, ma min torqod, x'tagħmel hekk kurrieqed, xi tagħmel filgħodu, snejlek kif tittaħsilhom, ma illum ġata qegħdin letteralment reġimentati all the way. Ma għalhekk il-Formula 1 sabiħa, ġifieri naħseb jiena meta tmur lura jien niftakar l-ewwel race tiegħi, taf kemm kont il-bot mit-trek, naħseb għax kien hemm 3 metri, u la kien hemm fens u ma kien hemm xejn. Ibrov aħseb fuq għallum li tagħmel il-biċċa tax-xogħol. Ġifieri l-affarijiet evolvew, ġifieri mxejna ma' żminijiet, u naħseb tajjeb jew ħażin. Jiena l-uniku ħaġa negattiva li nara fuq il-Formula 1, speċjalment l-ispettaturi. Din is-sena qar mis-sena li għaddiet wara COVID, daħħa sabbi kulħadd ħajfalli. U s-cirkis illum il-ġurnata ma dekx kif kont qabel tixtri l-biljett li mant is-cirkis, tixtri mant l-aġenti. U qed ngħidilkom hekk di għax friska l-bieraħ il-braħ ċempilli xi ħadd għax timur jara telliqa partikolari u jiena qiegħed fuq sajt
ħalli nipprova naralu nħabba l-biljetti u jgħat fuq sajt oħra. Fuq l-istess sit u l-istess sajt u l-istess kollox, kien hemm differenza ta' xejn inqas minn 250 euro. Li bdejt ngħidu ma tagħmlu xi ħaġa ħażina, bdejt ngħidu ma jistax ikun li hemm differenza. U hemmhekk ngħidlek iva, hemmhekk aħna qed imbagħtu aħna xi ngħid isma' dak l-isport tiegħi għaliex għandi nħallas dal-flejjes kollha meta jiena qabel kont b'tant taf kif? Għaliex, sempliċement COVID has stolen 2 years out of everybody's life. Imissa kif għax sounds to breed. Ġifieri u di xi ħaġa li on the 9th of December jekk Minister Ġwal, batta ma' Stefano Domenicali. Għatlu ħarġ, għatlu jekk veru du spettaturi, għatlu spettaturi mhux wara television, wara YouTube, wara Drive to Survive u wara channels tagħkom, għatlu spettaturi li jkunu fit-trek. Eżatt. Hemmhekk tapprezza il-Formula 1 x'inhi. Però anke tat-television L-esperjenza li tkun fit-trakka hija xi ħaġa. Anke tat-television però qabel kellna issa bil-forsi tara l-Sky jogħġbok u ma jogħġbokx dak il-kommentaturi u barra bidda qabel kellek ir-Rai, kellek il-Eurosport, kellek l-Italjuno, kellek il-BBC, kellek għażla, inti il-kommentarju li inti tisma'. Fejbi, naħseb inti tiftakara di, darba waqt launch tal-Ferrari Luca de Montezemo għal over my dead body għalli ma jkunx hawn free era u free transfer Wara kif spiċċajna. Ma usa monopolju. Għaddew, xhur għaddew ta' ġifieri qed ngħidlek. Is-sena li għaddiet. Il-pedok vojta ma tarax ġurnalist wieħed ħlif tal-Sky. Fejn bdejt ngħid hija da mela kollox fidejhom daw in-nies. U ma jkunx hemm tal-F1 TV ukoll tipo Lorenz Barreto. Mhux scratching each other's back dawk, Andrew. Mhux hekk u Hokli Dari. Jiena minn ħafna minnhom huwa ħbib tiegħi kif intom. Jiġifieri kif narhom nitkellmu wara ħaġa oħra. U ngħidilhom tajjeb li qed nisma' da bħalli kieku. Aħna l-erba' biex nitkellmu fuq il-Formula 1 u ma jitkellem ħadd iktar, it becomes patetiku. Jiġifieri li kien hemm tajjeb li isma' l-ewwel ħaġa qed tara il-ġis tal-ġurnalisti. U jiena I know a lot of seasoned journalists who gave up, literally gave up. Jiġifieri qalu isma' we cannot work in this environment. Bear in mind li l-Sky għandhom l-esklusività u anke fuq l-intervisti. Jiena qabel kont ngħid isma' rridx intervista li tali dak. Nisib il-communications manager ngħid isma' tista' tieni slot tgħid li isma' waħdek ma jistax intik ħadd tkun ma' tliet oħra. Okay. Min huma tliet l-oħra? And you sit down and have a coffee and chat. Issa forget it, insa. Just forget it illum. Which in a way isn't fair, għax we're being indoctrinated to a certain extent. Ma nix ngħid kontra l-sport inħobb ħafna, but it's a fact. You know, it's a fact. U għala taħseb hemm din mentalità minn xi ħadd pa Stefano Domenicali li ħanajdlek forsi mhux l-istorja goes back to Bernie Ecclestone. Bernie Ecclestone qatt ma ħabb il-ġurnalisti. Tant għaddi ġifir meta id-dizinjaw il-New Wing li hemm ta' Silverstone, il-parti ġdida. Il-pit lane fejn qiegħda llum. Hemmhekk il-ġurnalisti tafawhom ġo kaxxa. Ġifieri kont tidħol il-media room inti tidħol minn tliet bibien u m'għandek twieq u m'għandek xejn. U jien kont niftakar l-erba' mar bdejt ngħidlhom Tommy aħjar qatt id-dar, tawha xejn nagħmel la tisma' l-karozzi, toqgħod biex nagħmlu fuq television, qatta jagħmel id-dar. U qal we don't need journalists, and that was the stepping stone kif bdiet il-biċċa xogħol il-monopoli tal-Sky. Ġifieri fil-verità ilha għaddejja di. Imma m'hemmx forsi ħeġġa biex tinbidel din mentalità jew xi ħaġa. Għax things have become so expensive nowadays. Imma min mhux dilettant bħalna, b'mod esaġerat, jara tilqa ma jaraħiex, no big deal. Ġifieri, jaf might as well, bat ma nara xejn, hekk la li tinħallas biex nara. Qabel kont ħaddaħħal spettaturi ġodda, forsi inti tgħid il-ħabib tiegħek u jgħidli ħadara qed iddaru minn tal-li qed tiġi tnejn. Ġifieri jiena minn 1994 sal-lum ma missjajt nara live xi tliet liela. Ġifieri u ma sajx nagħmel mod ieħor. Ma sajx nagħmel mod ieħor b'dak it-tliet liela. F'1994 qed nitkellmu. Imma llum kważi m'għandix għandi dik il-ħeġġa li kellha qabel li ħalla rattelli mbagħad naraw Grand Prix il-ħadd fl-ofsinhar, nistennew l-Andra Damic ħala se jgħid. M'hemmx dik il- Illum għandna
Għanna ħafna u manna xej, għanna ħafna rizors, għax inti li tħol fuq l-internet u tal-retreat, ma għandekx fejn toqstan l-offsenar ta' għada meġġeġ fi xaħġa. Imma qabel kienet sabiħa dik il-ħagġa, kont istanna t-rekordja dik il-bicċa mbagħad il-Pier bjalla flaxija fuq tal-sport, nisimaw il-kommenta jew, ġifieri. Jien nista' nitkellem l-esperjenza tiegħi, so jiena l-erba' snin li għamilt fuq in-net, meta konna nagħtu dirett hemmhekk, dak kien hemm internet. All right, emails kellna, u niftakar, meta naħseb fuq, jaqbadni d-daħ, ġifri għax da il-feed li kienu jtuna, dak iż-żmien, hija sempliċement transmission, ġifri ta' tara karozzi, u mbagħad you have to build it up. Issa jiena dak iż-żmien, kont għadni kif bdejt relazzjoni tal-ġen mar-raj, u tiftakar kien hemm Ezio Germiani, Giorgio Piola, u dak kien ikollhom feed għalihom. And we used to share that feed, ġifri letteralment, l-Ezio Germiani li għadna ħbib sissa, kont inkellmu waqt ir-rejs jien. Sewa, kien jgħidisma per eżempju, qed jagħmlu hekk, qed nagħmlu. And it was something, illum il-ġurnata, tant għandek informazzjoni li jien nitkellem minni, li ġiet għandi ġibbi materjal, ngħid il-Madonna, di qas qrajta jien, di qas hekk. And that is where it spoils the fun. Taf kif qabel kien hemm dejjem diklaċċa l-iktar informazzjoni, nixtieq iktar inkun naf iktar. Imma llum, u ħana ġanajt, jiġifieri il-fat li titħol ġo pedok u s-siba vojta, it is depressing. It is really, really depressing. Ma għaxem dak il-fans veri palma kienu qabel nara jena. Barissa per esempio il-Mercedes bir-rispett kollu Leandro u Red Bull. Milomx isnin palma kienu l-oħrajn, minn dubitaw jirbħu. Il-Mercedes kemm ilhom minn 2010, fimni, ġifieri Red Bull ilhom minn 2005, veru, imma Again, ma jfeta kienu jirbħu xaħat kontara bil-kapel ta' Red Bull? Fil-fat fejbin, għalek għatlek jen fil-bidu li aħna kultant id-direttant tal-Formula u għed għandha l-memorja ta' qasira u naħsbu xamilna s-sena li għaddi s-sena ta' qabel. Isma, ejja morru l-ura, ejja naraw il-McLaren xamlet, ejja naraw il-Ferrari xamlet, ejja naraw il-Williams xamlu. Isma, xtimiet kena li tlifna, semmejna l-Spiker ftitilu. Sewa, ġifiri, kienem storja veru ħelwa, kienem l-ATS, kienem l-Eros, il-Marja jek taqbad is-semmi għastiqaf. Ġifri, naħseb dak is-sabet tal-Formula 1, imma kultant niqfu fuq il-preżent. Jien ħanerġa' nsemmilek li bdejt il-programm bih, dil-les dak li bdew semmu tal-Ferrari. Ara, karozza ta' 2019 kienet diġà edem, kienet slightly modified għax is-side pod kienet differenti, sewwa, u l-configuration tal-magna kienet differenti wkoll. But the concept was there. Ġifiri, kultant, jekk tajdli per eżempju nara ritratt tal-Williams u tajdli isma' il-wishbones kif saru u parti minnhom qed jiġu ċatti biex inti l-angolu jkun aħjar. That was developed about 3 or 4 years ago from a minor team, from a smaller team li ma they didn't take it further. Issa, it is the thing, Mela, wasalna biex nikonkludu l-programm, għastant nitlob li jkollna interventi qosra għal din l-aħħar domanda. Se neġu għall-argument tal-previżjonijiet, biss se naqsam id-domanda fit-tnejn. Minnaħa ta' Fabian u ta' Andrew, nibda bikom, min ħajsir ċampjon tad-dinja u min se jirbaħ il-kampjonat tal-kostrutturi. Pierre għandi xi ħaġa apparti għalik. That's a difficult one, Jekk ma jsirx meraħlu kbir, Verstappen Red Bull. Andrew? L-istess nippretendi onestament, iżda min jaf. Imma dawk it-tnejn nippretendi jiena, Iva. Verstappen u Red Bull jidru favoriti f'pożizzjoni tajba dawk għandu huma l-favoriti żgur. U jiena hekk nemmen. Se nuri, jew forsi iktar minn nurik se nsemmalek imma l-semmija l-segwaċi tagħna ser nurihom. Pecking orders ta' diversi ġurnalisti u opinjonisti. U jiena se nimmarka tnej partikolari illi huma ta' Will Buxton, ġurnalist ta' F1 TV, li tefa bħala pecking order ding, Red Bull, Ferrari, Aston Martin, Mercedes, Alpine, Alfa Romeo, Haas, Alfa Tauri, Williams u McLaren. Din hija l-pecking order ta' Will Buxton, il-ġurnalist
ta' F1 TV. Min-naħa l-oħra, ser murik pecking order oħra ta' Ted Kravitz, il-pitlane reporter ta' Sky F1. Uħdeja qegħdin taraw dik ta' Lawrence Barretto l-ġurnalist ta' F1 TV. Jien ser naċċennalek Pierre hija il-pecking order ta' Ted Kravitz. Red Bull, Ferrari, Aston Martin, Mercedes, fil-fatt Barretto eleb il-Mercedes fit-tielet post, Alpine, Haas, Alfa Romeo, McLaren, Alfa Tauri u Williams. Dik hija l-pecking order ta' Ted Kravitz. Fil-waqt li l-pecking order ta' Lawrence Barretto hija Alpine, Alfa Romeo, Haas, Alfa Tauri, Williams u McLaren. Daw it-tlet pecking orders. Pierre, li ma hija l-iktar waħda li inti taqbel magħha. U għaliex? Kif irid immur skont li ma ġurnalist nippreferi, jew inkella għax hekk ħana Ma li ma taqbel. Naħseb ta' Ted Kravitz l-iktar li viċina. Li forsi għandi naqra d-dubji tiegħi. Il-McLaren ma narmuhomx. Il-McLaren diġà qalu li Azerbaijan ġej l-ewwel modification package li ħajkollhom. Imma il-McLaren ma narmuhomx għax ma nistax narmihom, l-istess ħaġa bħal Williams. Bħala kif isserektjom Ted Kravitz, I'm very close. Forsi n-naħa ta' isfel, naħa naraw naqra ċaqli. Milla ta' li nippreferi bħala ġurnalisti, Lawrence Barretto nisajdilkom pubblikament he's one of my biggest friends, ġifieri Lawrence sirna ħbib meta kien għandu ġurnalistu tal-isport fuq il-free newspapers li kienu jagħtu fil-metro, u niftakar intqajna, u ħani għabtax inkompli rakkontalkom, intqajna waqt launchant il-McLaren. U speċi kien bila daħdieq badna nitkellmu u għadna ħbib sissa, u kanna ġident veru ħellu ta' ġifieri jinħadx ritratti tal-McLaren dak iż-żmien kienx bid-diġdil ritratti. U kif ġejtaw, dar ritratt ġi printjat fuq il-ritratt, please do not take any photos. U jien kont diġà tajtu l-gazzetta li kont naħdem magħhom, għadhom isma' printjaw u tittara x'kaos qam x'inħareġ dar ritratt u jiena jċemplu li il-McLaren qalu l-isma' minn fejn ġibtu dar ritratt, jien ma tilhomx li ħadtu jien, għadhom dak tajju li ħadtu jien. U da tnajlek kienet storja ħelwa u naħseb kienet il-moment li ma' Lawrence fajna ħbib, he's a very intelligent person. U nistajdilkom dak he climbed the ranks with his ability. Ġifieri u bnidem normalissimu kif aħna biss bnidem dedikat. Naħseb huwa ħaġa sabiħa li nisimgħu li da bniedem he worked his way up u qiegħed fejn qiegħed. Saqtuna x'inhu jasal fejn għandu jasal. Mhux ħafna mid-taħt, mhux mid-taħt. There was just one instance, not to mention anything, just one instance, niftakar kien ħajmel interview, sartajt kont jgħat l-Ingilterra jien, u għatlu ħan ġimijak. Għalli għatlu ħan ġimijak, u minn kien ħajmel insertajt, kont miegħu da xixari qabel konna seminar. U għalli nċet namela, għatlu speċi ta' it didn't change anything, ta' ħalamlu għaxara. But it was something which I appreciated a lot. Ma Lawrence għatta ħafna ħin nitkellmu, ġifieri speċjalment qabel il-races u ħaġa oħra. U kif tajt inti, Andrew, hija każ li today if you chase your dreams, you will achieve. Obviously you have to be in the right place at the right time. Dik dejjem. Ma sax nimmaġaħna minna u ma tħan nispiċċaw hemm. Imma għana ġanajt, beda. Stinka u wasal. U dik naħseb ħaġa sabiħa. Naħseb hija parti mill-mizbuħja tal-karattu tal-bniedem. Naħseb xewqa li forsi dal-ġurnalisti li inti vera ħbib magħhom ikunu iktar aware minn dal-pajjiż ta' Malta ġurnalisti tal-Formula 1. They are, ħanajlek Provi niftakar meta kien blamment, is-sena ma ftakar l-1998 laqas 99, ġifieri meta kien hemm il-biċċa ta' sigaretti. Dik nhar irrealizzajt kemm ġurnalisti jafu biha Malta. Ġifieri u ħalli xi darba Antonello organizza xi koppi x'imkien hekk xi ħaġa, noqogħdu nitkellmu ftit.
Nistgħu anke Ikolli erba' seri interessanti rakkontalkom. Użu. Nistgħu nitkellmu kif raw. Noħorġu offer. Kemm l-ewwel fejn ringrazzjakom illum vera li kellna programm twil imma Ġast ngħid punt tal-aħħar dwar dal-packing orders naħseb li stajt tara minnhom kollha biex vera fil-qosor. Isu l-ewwel 3-4 kollha more or less l-istess. Imma bad tara kemm il-midfield hemm variations bejniethom. U tara kemm il-midfield dejjem ikun viċin u diffiċli biex taqta' bħala packing order, narajin. Imma inħalli fidejk biex tagħlaq il-programm issa. Mela, grazzi l-Pier, l-Endru u l-Fabian tal-program vera li kienna għatwil l-lum imma ovvjament meta tqis il-diversi argumenti li ridna nqajmu huwa wkoll dovut. Grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks. Inħeġġixkom ukoll biex tużaw is-servizzi ta' daw il-prodotti għaliex indirettament tkunu wkoll qegħdin tgħinu lilna tal-kamra sportiva. Niġu issa għal palinsest tal-programmi li ser ikollna matul il-ġimgħa d-dieħla. Għada għal ħabta tal-5:15 jirritorna il-programm Mix Zone fejn ser ikollna lil Kopajt Chris jitkellem fuq il-logħba Liverpool Wolves, Jude Kawki u mbagħad jitkellem fuq il-logħba Manchester United kontra West Ham u mbagħad wara l-waqfa nidħol jiena fejn ser nitkellem ftit fuq x'qed nistenna mill-McLaren din is-sena. U ovvjament forsi ngħaddi xi temi oħra nċilla imma il-tema prinċipali ser tkun appuntu il-McLaren. Sibtu mbagħad kif edna ser noħorġu il-video ta' preżentazzjoni ta' timijiet u s-sewwieqa illi wkoll nirringrazzja l-Fabian tal-informazzjoni illi tagħna wkoll il-probabli fil-għaxija il-ħadd filgħodu u mbagħad il-ħadd nafu li hemm il-logħba bejn Liverpool u Manchester United il-ħadd filgħodu ser noħorġu intervista doppja illi għamilna ma' Kopajt Chris u Kawki il-YouTubers ta' Liverpool u Manchester United rispettivament fejn ukoll ser nitkellmu ftit fuq dina il-logħba u nsiru nafu naqra iżjed il-gosti sportivi tal-YouTubers tagħna in kwistjoni. Il-ħadd u mbagħad fid-disa jirritorna b'xandira diretta il-programm Mix Zone fejn ser ikollna bħala temi jiena nitkellem fuq il-logħba Interlecce, Clayton żammit iċ-ċomba u mbagħad ikellimna fuq Fiorentina Milan u l-pjatto forte della serata mbagħad jirritornaw Kopajt Chris u Jude Kawki bl-interventi tagħhom fuq il-logħba Liverpool Manchester United li ser tintlab il-ħadd fil-5:30. It-tnejn fid-disa u mbagħad skuża ruħi il-grafika ħarġet ħażin hemmhekk. Tnejn fid-disa Roma Juventus ma' Mark Xkembri u Andrew Zarb bir-reazzjonijiet għal Grand Prix tal-Bahrain looking forward ukoll għad-debut ta' Andrew bħala YouTuber f'dana il-Facebook channel illi ukoll Andrew se jkun qed jirriplejsjani f'ċertu tliela u nistax ukoll insellem il-Wayne McCallef illi se jkun ukoll qed jifforma parti mill-tim tal-Formula Wieħed għal din is-sena. Infakkurkom ukoll illi dan il-programm sa massimo tagħna filgħodu ser jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna nħeġġiġkom biex tidħlu hemmhekk tagħmlu subscribe ħalli nkomplu nkabru l-familja tagħna fuq YouTube kif ukoll ma titilfu ebda mill-kontenut illi noħorġu minn appuntu wara il-lives awtomatikament dawn jitilgħu fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant ukoll u tliftu fjek forsi l-ħabtu l-programm bid-delay u mutlu tistgħu taraw minn hemmhekk. Mela, botta risposta jirritorna l-ġimgħa d-dieħla ħar ikollna intervista mhux tas-soltu imma fuq hekk se nkellmukom ukoll
fil-programmi matul il-ġimgħa wkoll. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jiena Antonello Bela ma tfadal li xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-lejla segwejtuna u nagħmlu appuntament għal programmi li jmiss fil-każ tiegħi għada ħabta tal-5:15 fit-tmiem il-Free Practice 2 għal programm Mixon. Il-lejli tajjeb u ħsieb. Good night. Risposta ġim wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.